Illum it-tlieta 27 ta' Ġunju 2023 miegħi u ma' Dr. George Farrugia mid-Dipartiment tal-Malti tal-Fakultà tal-Arti fl-Università ta' Malta għandna l-Sur Frank Zambit li bħalissa jinsab Malta ġie għal żjara biex jiltaqa' mal-Maltin, mal-ħbieb tiegħu, mal-qraba tiegħu, imma anki mal-għaqdiet tal-Malti u ma' dawk li huma imdaħlin fl-iżvilupp tal-Malti u fuq kollox Frank qiegħed Malta biex jippreżenta dan il-ktieb tiegħu li huwa l-aħħar ġabra ta' poeżiji ta' Frank Zambit li jismu Mill-Biqel ta' Qalbi, poeżiji ta' stili varji li għandu studju ta' Dr. Patrick Sammut. Frank, fuq il-poeżiji tiegħek diġà tkellimna waqt intervista oħra li għamilna waqt lejla fil-librerija tal-Fakultà ftit tal-ġimgħat ilu. Illum xtaqna li bħala Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti nitkellmu miegħek dwar il-mod kif jintuża il-Malti meta il-komunità Maltija tiltaqa' mal-istituzzjonijiet fl-Awstralja. Però qabel ma nibdew din l-intervista lis-Sur Frank Zambit, xtaqt ngħid xi ħaġa dwaru għal dawk illi qed jaraw dan il-filmat forsi għall-ewwel darba qatt ma ltaqgħu miegħek jew semgħu bil-ħafna ħidma li tagħmel. U anke ovvjament għal dawk li ma rawx l-intervista l-oħra li għamilna dwar il-poeżija tiegħek. Frank Zambit twieled il-Belt Victoria Għawdex fis-27 ta' Jannar 1944 u trabba l-Marsa. Ta' 20 sena emigra lejn l-Awstralja fejn żżewweġ u kellu 3 tfal. Fl-1981 reġa' lura Malta bil-familja biex tal-opportunità lil uliedu li jgawdu wkoll il-kumplament tal-familja u li jifhmu aħjar il-kultura Maltija. Sakemm fl-1984 irritorna Sydney bil-familja. Studja bħala tifel fil-Seminarju Arċivescovili tal-Furjana, l-Liċew tal-Ħamru, u mbagħad Southampton l-Ingilterra din it-tema qabadniha ftit meta minna l-ewwel intervista ftit tal-ġimgħat ilu dwar il-poeżija tiegħek. Fl-Awstralja għamel korsijiet terzjarji ġealista tal-accountancy, tal-liġi kummerċjali, l-informatika, x-xandi, il-ġurnaliżmu f'diversi kulleġġi Awstraljani u fl-Special Broadcasting Services l-SBS ta' Sydney. L-Awstralja kien wieħed mill-pionieri tat-tagħlim tal-Malti, ħadem bħala computer programmer u systems analyst, accountant, investment manager u traduttur u interpretu part-time mal-gvern u mal-privat f'bosta oqsma. U din hija l-parti li se niffukaw li żjed fuqha illum. Għal ħafna snin kien parti mit-tim ta' xandara ta' Radio SBS ta' Sydney. Mbagħad fl-isfera letterarja Zambit kien u għadu attiv fl-għaqdiet letterarji f'Malta u l-Awstralja. Il-poeżiji tiegħu dehru fatt kbir ta' kodba bejn iż-żewġ gżiriet li huwa xogħol tal-1995. Il-ballata tal-Maltin ta' New Caledonia li tkellimna fuqha ħafna fl-ewwel intervista 1988. Il-Qudiesa Blana Malti 1990. It-Triq Imqazzer 1990. Ktib dwar Valentin V. Barbara 70 sena, ko-awtur ukoll tal-1990. Traduzzjoni tal-minnu ta' Dunkar mal-Malti tal-1997 li jisimha The Self and Beyond It. U wil minn fom l-imġarra, poeżiji fuq stil ħajku xogħol tal-2010 u biex jieti fi triqatek tal-2013. Naturalment fidejna għandna Mill-Biqel ta' Qalbi poeżiji ta' stili vari tal-2023 issa li ħareġ
Tiċranet ilu nistgħu ngħidu. Kien hemm ukoll Żammit huwa wkoll koawtur fatt ta' antoloġiji li ħarġu fl-Awstralja u Malta fosthom Trifolju tal-Wien 2014 huwa jemmen li l-element ewlieni tal-identità Maltija huwa l-isem Malti kien hemm xi ktieb ieħor. Pereżempju antoloġiji kien hemm nista' niftakar issa f'kott ieħor li ħareġ mill-Maltese Literature Group ta' Victoria. Eżatt. U minn dak iż-żmien law anki għamil bħal il-titlu, niprofa niftakar il-titlu, il-seba' doluri tal-Beata Verġni Marija li parti mill-Vanġelu li huwa relatat ma' seba' doluri, mbagħad hemm anki prologu u epilogu u mbagħad il-body huwa kull wieħed mis-seba' doluri. Stess. Li jista' l-intenzjoni għax dak għadni kemm għamiltu l-intenzjoni u li jkun jista' jiġi malli mill-għannejja soltu live bil-gitarri, prejjem, eccetera. Frank Żammit għadu jaħdem f'diversi oqsma kulturali u soċjali fost il-Maltin ta' New South Wales u ftit jew dinja tema tal-intervista tagħna tal-lum li se titmexxa primarjament minn Dr. George Farrugia mid-Dipartiment tagħna tal-Malti illi il-qasam tiegħu huwa primarjament il-qasam tal-istudju tal-lingwa, il-lingwistika. Ħalli fidejk? George. Grazzi, Professur Adrian Grima ta' dik l-introduzzjoni. Fil-fatt Frank, nirringrazzjaw ukoll fis-sem id-Dipartiment tal-Malti. Preparat moda mistoqsijiet għal kemm se nifokaw kif qal Adrian l-aktar fuq il-qasam tiegħek bħala interpretu, però għandi l-opportunitajiet biex nistaqsik mistoqsijiet oħra sakemm bil-mod il-mod nidħlu għall-qasam. ċerti mistoqsijiet diġà weġibhom li Adrian, imma forsi l-ewwel ftit mistoqsijiet kienu mirati għalik bħala inti Frank u l-Awstralja. Mistoqsijiet li forsi ma weġibx Adrian. X'kienet ir-raġuni li emigrat pjuttost kbir lejn l-Awstralja, jekk sew? L-ewwel nett nirringrazzjakom li stidintuni għal din l-intervista, kemm lilek Professur Adrian Grima u lilek Dr. George Farrugia. U niġi biex nirrispondi l-ewwel mistoqsija tiegħek. Ma nafx jekk 20 sena tissejħilix eta matura jew le, l-opinjoni tiegħi iva għax jiena naħseb li forsi maturajt daqsxejn iktar kmieni minn oħrajn dak iż-żminijiet. L-ewwel ħaġa li ngħid illi dak iż-żmien kienet il-moda li ngħidu di trend. Għaż-żgħażagħ illi ifittxu opportunitajiet. Ma ninsewx l-ambjent illi aħna trabbejna fih. Sewa, l-edukazzjoni kienet pereżempju organizzata l-iktar biex taqdi l-Brittanja, Malta kienet fortizza, damet anke aktar xi żmien wara, u l-edukazzjoni kienet qiegħda dejjem organizzata għal dak il-għan biex taqdi l-Brittanja. U dan kien immedjatament wara ksib tal-indipendenza. Indipendenza ksibnija fl-1964. Jien emigrajt xhur biss wara. Tajdu li ma kontx qed taħdem, kont diġà qiegħed nagħllem wara li għamilt refresher course wara riġejt mill-Ingilterra bil-matrikola, eccetera, għamilna refresher course niftakar wieħed mill-letturi kien ċertu Mr. Colajro dak iż-żmien, forsi tiftakru intom ukoll, u bdejt nagħllem id-dela sal. Kont intent ħafna li kont qed nagħmel. Suġġett prinċipali kien il-Malti, ma kont ngħin ukoll speċjalment fil-ġeografija u f'suġġetti oħra, anke Italjan elementari, kull meta kien meħtieġ. Kont kuntent,
Imma kien hemm nukleju, jien kont fl-Azzjoni Kattolika pereżempju, kien hemm nukleju ta' żgħażagħ li kienu qegħdin jaħsbu biex isifru biċċa kbira l-Awstralja u l-Kanada. Jien kont magħhom u kien hemm dik il-ħeġġa. U ma ninsewx illi mhux aħna biss, mhux iż-żgħażagħ biss, anki nies ikbar minna. Dak iż-żmien l-intenzjoni ma kienx biex inħallu Malta għal dejjem, imma l-ewwel kien hemm l-assisted passages. Min kien jaħdem kien iħallas 20 lira biex isifer fejn imur Kanada, l-Awstralja, eċetera. Min ma kienx jaħdem kien iħallas 10 lira. Jien billi kont naħdem ħallas 20. Allura il-nassa kienet illi jekk inti assistit mill-gvern ħallas prezz baxx biex sifir, allura kien hemm kuntratt ta' sentejn. Jekk inti m'għaddhom sentejn, mbagħad trid tħallas il-vjaġġ l-hemm u lura infull. Ġifieri dik kienet n-nassa li tħallna għalija. Allura kulħadd, speċjalment iż-żgħażagħ, u iva mmorru nfaddu ftit flus, mbagħad naraw, mbagħad niġi lura. Ġifieri kienet aktar kważi sens ta' avventura, Iva, sa ċertu punt. Ma rridx nidħol f'dettalji ħafna, imma jien sal-aħħar 15 kont qisni bejħaltejn. Ma kelli ħabib tiegħi li kien fiż-żgħażagħ ħaddiema Sara u kien jaħdem l-Immigration Office li kien qiegħed jimmonitora s-sitwazzjoni. U darba ġie fil-11 ta' bil-lejl kien is-sajf iħabbat ġara. Għalli isma' għalli inti taf li wasaltu jekk ma tmurx fi 15 oħra sa titlef u titterġa' tibda mill-bidu. Bdejt inħobb rasi, għajjem li kontanni kif għaw mort norqod. U għalli għax hemm opportunità li kien hemm koppja li kienu se jmorru bl-ajru, dik il-ħabta il-biċċa kbira kien imorru bil-baħar. Xahar u ġimgħa fuq il-baħar. Għalli jekk trid, għalli il-fajl qiegħed f'idi, għalli nmexxi. Batat naħsibha u nara li ġrat fil-ħodu. U hekk għamilna, tkellim daqsxejn mal-ġenituri, bla bla bla. Insomma, ħadux tajjeb wis imma fehmthom kif qed ngħidlilkom u iva sentejn għaddu mbagħad nara. Sadattant kont diġà għarus Malta. Allura ftemna li naraw immur nara s-sitwazzjoni kif inhi, jekk l-affarijiet ikunu favorevoli ngħid l-għarusa tiġi u niż-żewġ għem. U hekk sar, wara xi 6 xhur li kont wasalt hemmhekk, jew netbad ix-xogħol tista' tgħid immedjatament. Mhux mill-ewwel għaliex l-akkomodazzjoni fejn kont sejjer għand oħti ġrat il-ħsara parzjali ta' xi xmamar, kienet ma qalulix biex ma jinkwetawniex, imma xin ġewari għal-airport qalulix ġara u ma ġara. Ġifieri hemmhekk kellek inti Kelli oħti. Ġifieri kelli kulħadd dak iż-żmien l-iktar li konna niffokaw kienet l-Awstralja u l-Kanada. Iva kien hemm l-Ingilterra u postijiet oħra ma dawk kienu prinċipali. U jiena qbad nitħax inħares lejn id-djar għax għalija d-djar tal-Awstralja meta tqabbelhom ma hawnhekk qishom bażikament kif taqbad ta' dak iż-żmien qed ngħid għax issa s-sitwazzjoni nbidlet ma dak iż-żmien qishom ngħidilhom kannenari tal-fniek. Kollha il-biċċa kbira minnhom kienu frame tal-injam, miksi bil-fibro minn barra, bil-ġibs minn ġewwa, u dak. Wattela fuq da qed sikwita, u jimkien diġà meta kont Malta kont involut ħafna fil-parroċċja, konna bħala żgħażagħ tal-Azzjoni Kattolika speċjalment konna qegħdin ngħinu ħafna fil-bini tal-Istitut San Pio X, konna nsejħu dak iż-żmien li issa sar iċ-ċentru parrokjali u ksibt ħafna esperjenza ta' kollox, ta' plumbing, ta' bini, ta' ġebel u minn kollox. U għattera tinkwita xejn, flok immur nfittex ix-xogħol għada nħallu
15 ġimgħa twekkamel. U ftit xorta minna u ta' minnem u għaxħal minna u għaffariet ta' 3 ġimgħat kienet nista' żeba, jimbaċ ħaddieħor żeba. U l-ewwel xogħol tiegħek hemmhekk x'kien? But applikajt immedjat, l-ewwel ħanajdu hekk. L-ewwel tkellimt ma' ċertu Manxer, Mr. Manxer minn Taslima, illi kien għallim, ma madamx għallim, għax l-intenzjoni tiegħi kienet l-ġurnal. U x'kienet l-intenzjoni tiegħi qabad jitħaq. Għalli ma l-qed tiġġenni naħtu għala. Għalli għadhom kienu bdew ġejjin fl-Awstralja il-first generation computers ta' xgant. Dil-kamra ma kienx biżżejjed biex kif jgħidu iżżomm is-CPU, Central Processing Unit. Naħseb wara l-periferali l-oħrajn kollha, id-disk readers, it-tape readers u dan kollu. Kienu ħadmu f'kull departiment li kienu seħħu EDP, Electronic Data Processing, kienu ħadmu mal-100 persuna għal-kumpanija ta' Għawek qed ngħidu nofs ismin 60. Fil-bidunet ta' 60 u nofs ismin 60. Fil-da kienu għajdu il-first generation computers, kien hemm kompetizzjoni kbira internazzjonali, IBM u barra u kienu dan insomma. Jien intfajt fuq l-IBM, insomma mort għamilt korsijiet fuq ċerti programmi, l-ewwel ftit xhur bħala operator, mbagħad programmer or systems analyst, u iktar minn irdoppjajt il-paga. Qasam tal-computers inti bażikament. Ma ta' dak iż-żmien. Però ngħid, nismgħu din, illi aħjar ma tgħallim xejn għax tagħmel paragun minn loġika tal-computers ta' dak iż-żmien fejn konna nibdew bil-flow chart, naraw pereżempju xi bżonnijiet għandha l-kumpanija, waħda taqbel mal-oħra. Da żmien dak kollu ntesa, dak xejn ta' dan l-affarijiet anki issa qegħdin jinbidlu minn ġurnata l-oħra u pereżempju smartphone jista' jagħmel hekk, ieħor jista' jagħmel iktar, wieħed jagħmilha hekk, ieħor jagħmel mod ieħor. U saret komplikata ħafna u jekk ma tintefax fuqha batalina li bdorri b'ċerta loġika, l-affarijiet huma illoġiċi għalina. U għalhekk ngħid aħjar ma kont naf xejn biex kieku kont naqbad aħjar fuq it-teknoloġija da. U dan sibuh fil-ktieb l-emmulaw kemm direttament u anki indirettament. Li wara kollox jesprimi s-soċjetà ta' żmienna. Hemm iż-żgħażagħ li huma mitfuqar b'ruħhom u ġisimhom u hemm aħna li Kollu rtajtinna u rifless Iva, għala dik hemmhekk hemm l-istorja ta' Ħajti. Kif Santu Wistin pereżempju kiteb l-istqarrijiet u fihom irrifletta l-istorja tiegħu, dubi, ċertezzi u inċertezzi u dan kollu, hekk jiena f'kull poeżija jew direttament, jew indirettament hemm biċċa mill-istorja tiegħu. Tajb, f'dan il-perjodu kellek kuntatt ma' Maltin oħra. Fil-bidu kelli kuntatt, l-ewwel kuntatt li kelli, l-ewwel netfej kienet toqgħod oħti kien jgħidulu dak iż-żmien għax issa nbidel kif jgħidu f'belt kif li timpressjonak. U dak il-post x'ismu? Dak iż-żmien kien jgħidulu Bush, Schofields. Schofields il-qadim issa jgħidu, Schofields ġid ma tarfux. Ġifieri kien post imwarrab. Għazmin jgħidulhom regional areas. U kien nieqes minn ċertu aspetti u dan meta qabel ma mort l-Awstralja kont bat nistaqsi lill-oħti ħafna mistoqsijiet kif qed tagħmel inti, speċifiċi, kemm hu qrib l-isptar, kemm huma qrib it-tobba, kemm huma qrib l-iskejjer, kemm skejjer privati, eċetera, eċetera. Ġifieri kien hemm ċertu riċerka bażika qabel mort biex Batta tlat, jew narib daħsib. Kien hemm numru ta' Maltin hemmhekk, Ġifieri mal-ejma, ma meta qed numru ta' Maltin,
kienu kollha ferxin, għax pereżempju il-qis medju ta' kull dar kien qiegħed fuq pereżempju 5 ettari. Jiġifieri tista' tibni belt żgħira fuqhom hekk iġri, tifhem? Fil-fatt issek għamlu issa dak iż-żmien law qasmuhom u hemm tista' tgħid fuq il-proprjetà ta' oħti kienu għalkemm issa hija triq prinċipali, imma fuq proprjetajiet ta' qis simili jibnulek iktar minn 100 dar, pereżempju, tifhem? Jiġifieri dik is-sitwazzjoni. Allura meta tgħid kien hemm Maltin kien hemm ma kienu ferxin. Ma kienx hemm il-kuntatt. Le, intfart mill-ewwel fuq l-istudju, għattilkom computer, eċetera, eċetera. Meta intefaq fuq l-istudju tintaqa' ma' xi Maltin, ma ftit. L-ewwel Malti li pereżempju għamilli kuntatt mal-komunità kien patri li bagħtu ħabib tiegħi minn Malta, Patri Pelagio Belocca, li jinforma lil patri ieħor li kien fil-qrib ta' fejn kont jiena u ġie ħabbat li darba wara nofsinhar, dan kien Patri Paul Berin issa mejjed, u dak kien għamel ħafna ġid hemmhekk li għaliex bena l-ewwel nett il-ċentru Malti tal-La Vallette fi Blacktown, illi hu nistgħu ngħidu li kbar ċentru Malti barra minn Malta. Tifhem, l-Lavolja ċentru kbar anke Melbourne, ma mhux daqs dan ta' Blacktown. U anke fil-Kanada, ma dan kif jgħidu xi ma mhux nara wkoll ta' Blacktown ta' Melbourne. Ġifieri da Patri Paul bena dak u ftit wara kien strumentali biex timbena l-ewwel dar tal-anzjani Malti. Li disgrazzjatament wara ftit iktar minn 50 sena tinsab magħrufa. Ġiet fdata f'idejn is-Sorjiet Dominikani Maltin wara li ġew minn post ieħor fejn kienu kellhom skola privata, ġew hemmhekk ħadmu kemm felħu, organizzawha, imma disgrazzjatament minħabba nuqqas ta' vokazzjonijiet spiċċaw żewġ tixjuħ bħali, Sister Olivia, Sister Georgina, nafhom sewwax dimt ħafna magħhom, u dawna irtiraw, kellhom jagħmlu d-dar anki jbijawha. Ġifieri dak kien l-ewwel kuntatt. Imbagħad bil-mod meta bdejt pereżempju kelli biżżejjed ċertifikata biex nagħżel fejn irid immur naħdem, mhux jiġifieri mmur f'post dar. Imbagħad bdejt bil-mod ninfiltra fil-komunità Maltija. Dan Patri Paul l-ewwel wieħed illi anki waqt kont nistudja entu kemm flaħt, kemm stajt. Għax dak iż-żmien, pereżempju, bdejt nagħmel interpreting, imma l-interpreting kien fuq bażi volontarja, għax ma kien hemm xejn. Dak iż-żmien kien importantissima kien għatem il-policy, il-politika tal-assimilazzjoni fl-Awstralja. U kienu jħarsu lejna blikra. Il-għaliex nippruvaw nagħmlu xi ħaġa anke nitkellmu bil-lingwa tagħna. Tifhem, kien hemm Prim Ministru aktar quddiem li għenhom u li jien kif jgħidu kont antagonista kontra kull ma kien jgħidu, kont nikteb kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż fil-gazzetti u fuq ir-radju kemm stajt il-quddiem. Ġifieri kien hemm dik il-din tal-assimilazzjoni. U ma kienx jistgħu jaraw tħares lejn gazzetta li mhix bl-Ingliż, pereżempju fit-trejn jew f'bass. Skużi? Ħarsu lejk bil-graf? Iva, jekk ma jagħmlux ma jitfgħux xi botta wkoll bl-Ingliż. Kellhom espressjonijiet speċifiċi bħal. Il-lingwa kienet fattur qawwi ta' integrazzjoni. Iva, imma dak kien żball. U rejnihom li kien żball, mbagħad bil-għajnuna ta' ċertu Mr. Grasby li kien Ministru tal-Labor dak iż-żmien illi nħabb ħafna mal-Maltin u jkontu jgħid mill-ħbib tiegħu bħal ħafna Maltin oħra. Kien hemm dak iż-żmien programm tal-radju illi kien minn Josephine Zammit, mhux Josephine Zammit Cordina li għenet ħafna għall-integrazzjoni
bejn il-Maltin ta' Malta u l-Maltin tal-Awstralja u ħdimt ħafna magħha wkoll minnix li ċempiltilha u tkellimna fit-tul ukoll fuq dan ringrazzjajta x'issa sintendi rtirata. Ġifieri din Josephine Zammit kienet bdiet tagħmel programm tal-Malti tal-nofsija fil-ġimgħa nhar ta' Sibt fuq radju kummerċjali. Tiġbor xi flus minn xi reklami li jsiru fuq l-istess stazzjon insomma. U kienet intervista lili u nagħmilha xi xogħol ukoll ta' tradizzjoni, kollox volontarju, tifhem? Meta mbagħad bdejn ġiet laħaq dan il-ġismu il-Ministru Al Grasby fil-Labor li kien in charge mill-emigrazzjoni, speċifikament dak iż-żmien. Inti qed fl-istat ta' New South Istat, Wales. insomma, istat badana Jew fil-federali. dak il-federali. Kien Ministru Ministru Federali. federali. Tal-Awstralja kollha. Għax dawk jagħmlu deċiżjonijiet fuq dan insomma. Ma kienet tinħasba se kienet mhux fl-istat wieħed. Kienet kullum kienet kullum kien. Politika nazzjonali. Ma kienx hemm konna għadna speċi daqsxejn mistħijin, mhux għandna Malti biss, ġifieri Italjan, il-Griegi, il-Torok, ġifieri ma mbagħad qomna fuq tagħna. Tifhemu bi-protesti ħaġa oħra inħoloq l-SBS Radio li huwa tal-gvern, kompletament tal-gvern imma huwa indipendenti, minn radio ġie television, tifhem mbagħad ġifiera kellna ċans da. U il-programm Malti fuq l-SBS Radio kien fost tal-ewwel, mill-ewwel grupp, anzi din Josephine Zammit tat ħafna kontribut biex jiġi organizzat dan ir-radju multikulturali. Tifhem li kien jilħaq l-Awstralja kollha u anki kultant pereżempju ixandar għal stat wieħed jew xi ftit stati, kultant ixandar għal l-Awstralja kollha. Mbagħad jiena insomma kontu iktar quddiem sirt wieħed minn l-istess tim li ħdimna ħafna biex nagħtu spinta il-Malti. Kemm kanzunetti Maltin, intervisti kif qed nagħmlu llum, lill-kittieba, eċetera, eċetera, reklami ta' avvenimenti Maltin u dawn imbagħad allura mhux biss ta' kittieba manki tal il-kultura ġenerali. Fl-1988 iddeċidejt li naħloq l-għaqda kulturali Maltija fi New South Wales. Ftit xhur wara għamlu l-istess f'Melbourne. U dik ta' spinta ġmiela, għax imbagħad allura ġbarna speċjalment żgħażagħ u anki tfal żgħar u kellna pereżempju żeffiena, kantanti, kellna żewġ korijiet, wieħed klassiku ieħor folkloristiku, għannejja kitarristi. Dak kien kif jgħidu l-apex ngħidu jien tal-komunità Maltija dak iż-żmien. Għamilna pereżempju qisu mill-bidu tas-70s, tas-sebgħinijiet sad-disajnijiet u forsi anke sal-bidu tal-millennium ġdid. Konna dan. Issa s-sitwazzjoni qiegħda tinbidel għaliex raġli disgrazzjatament għax ix-xortjata Malta li l-ekonomija hi kif inhi, imma l-fattu li ħafna aktar ġejjin Maltin mill-Awstralja lejn Malta milli hemm Maltin sejjer fil-fatt tista' tgħid li sejjer ħadd minn Malta lejn l-Awstralja. Li forsi xi skilled professional, pereżempju, skont il-ħtieġa tal-gvern Awstraljan tal-mument. Minnhom kont se semmi il-kliem li kienu jużaw biex jitzikaw lil min kien ikun qed jaqra Gazzetta Maltija fuq il-ferrovija. X'kienu l-espressjonijiet? Waħda minnhom li mhumiex Maltin sintendi huwa tagħhom, pereżempju waħda Dejgo. L-ewwel dik bdiet għall-Taljani, imma mbagħad ħafna drabi jew kienu jitfixkluna l-Taljani u l-Maltin. Jew għalkemm kienu jafu xorta tfawna fl-istess borża.
Jafu li min jaf, għax għadem ħafna nies laqqas biss jafu, anki professjonisti laqqas biss jafu fejni, tgħidulhom Malta, jgħidulek where is Malta. Li għamilt ukoll dak iż-żmien li qed ngħid where is Malta, dak iż-żmien ħloqt ukoll flimkien mal-għaqda kulturali, għamilt play imħalta Malti u Ingliż. Is-sitwazzjoni kienet illi hemm nanniet u l-familja u ħbieb ma dawn it-tfal imwieqgħu Maltin u wildin l-Awstralja li jridu jafu fuq Malta, fuq il-lingwa, eċetera. Allura din hija l-iskriptu illi jismu Malta, what Malta? The question mark, tifhem? U din jisamma ġifieri tintroduċi speċjalment liż-żgħażagħ u anke l-kbar għal min ma jafx. Affarijiet pereżempju bażiċi tal-istorja ta' Malta, tal-lingwa, eċetera, eċetera. Dan kien kollu ma toqgħodx bil-qiegħda u tagħmel pjan kollu, imma meta tiġi l-okkażjoni tajt ara għandna bżonn hekk. U taqbad tagħmel hekk. Wara kien ta' xogħol tiegħek. Le, tintenni, ġifieri dawn huma affarijiet li issa inkompli għall-mistoqsija tiegħek. Pereżempju dik kienet waħda. Dejgo, pereżempju jekk ingerglu kien għedu nagħmlu skemgen, gerger fuq xi ħaġa fuq it-trattament tagħna, eċetera, eċetera. U affarijiet oħra. Ma nistax niftakar kollox fil-mument imma konna da. Però għalkemm kien isiru dawn l-affarijiet u dawn il-botti, qatt ma kien hemm pereżempju dak l-antagonizmu jew mibeda, ma naħsibx li kien hemm xi mibeda. Kif kan ngħidlek, għax aħna qed ngħidu fuq l-Awstralja, kemm ilni hawn Malta dawn il-ftit ġimgħat li ilni hawn, l-aggressjoni tal-Maltin kontra l-barranin hija ħafna għar, għanet niżgħu l-kelma, minn dik li Maltin deżar li konna kif ngħidu nirċievu aħna mill-Awstraljani u oħrajn. Ġifieri din hija ħaġa naturali. Però jekk wieħed jaħdem u jaħseb bil-loġika, rridu naraw daqsxejn is-sitwazzjoni tagħna kif inhi. Ma rridu nagħtu tort lil ħadd. Għax aħna kollox fuq kollox, kemm meta konna hemmhekk u kemm qegħdin hawnhekk. Meta tara persuna, dik il-persuna għalija hija romanz, hija storja, illi ħadd u ħadd ma jaf x'inhuma d-dettalji kollha. Allura xi dritt għandi li nħares lejn persuna u ngħidilha get out of here or make way. Dik forsi għandha dritt iktar minni illi tkun hawn għal xi raġuni oħra. Irridu jkunu daqsxejn daqsxejn prudenti u naħdmu kif jgħidu niddefendu l-jeddijiet tagħna imma mhux iwarbu għal kollox il-jeddijiet ta' ħadd ieħor. Dik nista' ngħidu. Hemm ġifieri raġunijiet għalfejn ingergru u hemm raġunijiet għalfejn għandna naċċettaw. Inti tlajt l-Awstralja kellek skont edukattiv. Tajb, kont taf l-Ingliż, imma mhux kulħadd naħseb min kien jitla l-Awstralja, dak iż-żminijiet kien ikun jaf l-Ingliż. Xi problemi kien jiltaqa' magħha? Xi preparazzjoni kien ikollu? Gvern Malti kien jagħmel korsijiet tal-Ingliż, l-Awstralja kien isiru korsijiet tal-Ingliż għall-immigranti. Iva, l-Awstralja minn dejjem kien isir għax kif qegħdin ngħidu l-politika kienet ta' assimilazzjoni, l-interess tal-gvern kien li inti twarrab il-lingwa tiegħek u ffoka fuq il-lingwa Ingliża. Kien hemm, però ma kienux milħu minn kulħadd u ma ninsewx li dawn kienu korsijiet ta' filgħaxija u dak iż-żmien kien hemm ix-xogħol veru u min kien qed jaħdem mhux se jimpurtah mill-lingwa, iktar kien jimpurtah biex ifaddal ftit flus oħra allura jekk jista' jkun. Kien hemm żmien, dak iż-żmien kien żmien ta' xogħol illi l-average Maltiż aw Malti kien jaħdimlek mill-inqas 16-il siegħa kuljum. Dan huwa fatt.
statistiku ġifieri, 16 sija kuljum. Il-għaliex jekk taħdem dawk il-8 sija żejda kienu jgħidula dabla. Kelma Maltija Awstraljana, mhux dabil, kienu jgħidula dabla, nufsu nagħmel dabla. Ġifieri Kien hemm il-plural għal dabla kursita? il-dablijiet x'aktar x'jgħidu, jien nagħmel dablijiet, Dablijiet jew dbil. Ma Dablijiet. Dabla, ġifieri dik waħda minnha. Ġifieri mhux billi tagħmel dan, ma dika l-argument użajtu għaliex pereżempju 16 sija kont 16 sija, għaliex m'għadhomx jgħalmu l-morali minn fuq il-pulptu ta' żmien fil-knejjes l-Awstralja u mid-dera laqqas Malta u jgħidulek l-istess għax hawn kemm postijiet fejn nies jistgħu mmorru jekk iridu jitgħallmu fuq hekk u fuq hekk. Mhux ġib il-ħin imma biex tmur fil-għaxija wara ġurnata xogħol jekk inti raġel miżżewweġ u għandek problema jew mara miżżewġa bit-tfal, dak li kulħadd jaħseb li għax tagħmel kors fil-għaxija sassalva il-popolazzjoni, dik ma taħdimx. Irid ikunu affarijiet li jkunu maħduma. Kien ikollhom problemi ma kienx ikun jafu l-Ingliż. Ħafna kbar. Kif għadt fil-bidu, qabli, ngħidu hekk, qabel xi oħra bħali, il-saċerdoti Maltin kienu bażikament avukati, interpreti, nurses, tobbar, ċertu każi. Għaliex fejn kienu jmorru meta kienu Malta, għand il-kappellan. U hemmhekk ma nbidlux, baqgħu l-istess speċjalment il-problemi kollha li għandhom bil-lingwi u bil-komplikazzjonijiet ta' amministrazzjoni, kollok problema ma tafx bl-Ingliż fejn sabu. Tifhem? U għamel kif għadt qabel. Ġifieri għamilt ħafna interpreti on a voluntary basis fil-bidu. Imma mbagħad meta kif għadna ġie l-multikulturalizmu u kellna r-radju u organizzaw il-Gvern Federali organizza l-interpreti, tifhem, aħna l-istess konna minn tal-ewwel li kellna tim ta' interpreti speċjalment Melbourne u Sydney u anke stati oħra, to a lesser extent, per eżempju, South Australia u Queensland. Ġifieri, bad bdejna x-xogħol aktar professjonali. Dak kien iż-żmien ukoll illi ġiet organizzata awtorità tal-gvern, nati, biex kif jgħidu tawtorizza l-interpreti wara testijiet li jisiru. Fatt niġu għal ma importax aktar. Ġifieri għax inti staqsejt jekk kellhom tisqul li kellhom problemi kbar. Ma ninsewx illi ma nafx ma nistax nipoġġi persentaġġ, imma kikolli naqta ngħid illi 95% jekk mhux iktar tal-Maltin li emigraw dawk iż-żminijiet jekk kienx l-Awstralja l-Kanada ma jimpurtax, kienu kollha jew bi skola xejn. Jew kellha forsi kellhom il-primarja minn kien ix-xurġat biżżejjed, għax ħafna ma kienu jew bdiewa jew ħaġa oħra li ma kien hemm xi ftit li kellhom mqar Ingliż bażiku li ddubbaħ, però anke dawk ma nistgħu nitkellmu aktar dettalji anke dawk li kellhom Ingliż bażiku ma jfissirx li m'għandhom bżonn interpreti. Tajjeb, ħaniġu daqsxejn għas-sitwazzjoni lingwistika fl-Awstralja. L-Ingliż fl-Awstralja m'għandux l-istatus ta' irsiel nazzjonali, imma għandu status ta' irsiel uffiċjali. Dwar il-politika lingwistika tal-isna minoritarji ta' kull nies minn kulturi oħra li emigraw. Hemm biex ngħidu hekk politika lingwistika ċara dwaru. Għattinna li dak iż-żmien fil-bidu l-Gvern Awstraljan kien ħares kważi bl-ikra lejhom dan hekk jekk tara gazzetta b'lingwa oħra. Illum fil-liġi Awstraljana taħseb tagħti drittijiet lil dawn il-persuni li fil-fatt kont l-aħħar ċensiment tal-2021 instab li il-percentaġġ ta' dawk l-immigranti li ma jitkellmux bl-Ingliż ġo darhom
żdied ftit, mhux tal-naqas, tal-li żdied. Allura il-Gvern Awstraljan fil-liġi Awstraljana tħares li tagħti naf ċertu drittijiet u dawn lingwi. Il-fatt, kif għadni illi il-Gvern innifsu organizza awtorità biex kif għadni tirregola l-interpretazzjoni u toħloq interpreti biex niftehmu hekk sinjali ġiet aċċettata. Tifhem mal-miġja tal-multikulturalizmu din kienet waħda mill-frijaj biex ngħidu hekk illi aċċetta fil-fatt. Issa tmur fi sparijiet fil-Social Welfare Department tara tabella kbira bl-ilsna fejn jista' jkollok interpretu. Għax mhux l-Awstralja minn għalija ma nafx eżatt il-numru, imma hemm aktar minn 200 u Kont qed nara madwar 300 lingwa differenti. 250 lingwi u dialetti. Tifhem li ma jistax ikun li tipprovdi interpreti għalihom kollha. Għalhekk ġifieri fl-isptarijiet u fil-postijiet oħra tal-Gvern issib pereżempju da. Issa, il-problema hi illi jekk id-Dipartimentu tal-Gvern, allura l-interpretazzjoni hija pprovduta mingħajr ħlas. Jekk tkun għand pereżempju tabib, avukat li huwa privat, allura titħallas. Ġifieri fejn is-servizz huwa servizz li joffri l-Gvern, dak jiġi mingħajr ħlas l-interpretu. Imma jekk ikun privat, allura rrid ikun hemm il-ħlas. Jiġifieri jekk jiena Malti fl-Awstralja u għadna ma nkunx kompetenti sew l-Ingliż u għadna servizz tal-Gvern. Jiena kif ħan applika għal dan is-servizz? Jew awtomatikament ħamur l-isptar pasib tabibbar li jitkellem bl-Ingliż biss sa nagħmel. Hemm tliet modi. L-ewwel nett suppost li l-professjonista li jsajjaħu ħsiebek jaf bil-fatt li jeżisti servizz tal-interpreti. Ġifieri u jew hi għandha tkun minn tal-ewwel li tarek għandek bżonn u tistaqsik hekk għandek bżonn. Tista' tkun inti nnifsek li tfittex is-servizz jew jista' jkun xi ħadd mill-familja tiegħek jew xi ħadd li dak parir. Kulħadd ġifieri dan hemm in-numru tat-telefon fejn ċempel u tgħidilhom kull m'għandek tagħmel, tgħidilhom Maltese dak kull m'għandek tagħmel u jqabdu ma' interpretu Malti. Issa jew bl-appuntament ngħidulu face to face. Ġifieri jista' jkollok bżonn interpretu biex imur miegħek għand it-tabib. Dak ngħidulu face to face interpretu. Jista' jkun bit-telefon li huwa diffiċli jaqa' f'sezzjoni għalija. Tifhem? U jista' jkun ta' żmien anki Online, permess ġifieri anki tal-iskrin, insomma tista' nagħmlu ħafna fil-qorti biex meta pereżempju kien hemm minoranni li ma jridux juru wiċċhom jew dan, allura jkun hemm ċertu kontroll, tifhem? Ġifieri hemm modi varji kif wieħed jista' jakkwista interpretu, però wara li għadda kollu hemm ħafna nies li qas jafu biss li hemm is-servizz, li jeżisti s-servizz. Ma ninsewx li ħafna mill-Maltin ta' issa, ġifieri tħalli t-tieni u t-tielet ġenerazzjoni barra, ħafna qegħdin għandhom pereżempju età medja ta' fuq 80 sena. Tifhem? Ġifieri hemm il-laħaq spiċċa x-xogħol, irtira u issa tfal telqu l-emmulaw jinsab waħdu jew koppja waħda. U ħafna drabi nsibu li dawn qas jafu li hemm servizz ta' interpretu. Tifhem ġifieri xi ħadd ma. U dawn l-aktar li għandhom bżonn. U dawn li tintendi li iktar huma fil-bżonn. Żguru dawn probabbilment ma jafux bis-servizz għax dejjem dewhom u liedhom jew il-familjari tagħhom. Ekku, illi dika niġu aktar quddiem għalija li min-naħa tal-Gvern dak huwa illegali li persuna mill-familja tgħinek f'servizz uffiċjali tal-Gvern. Illegali. Illegali. Għaliex l-ewwel nett
minħabba l-fatt dan biex il-gvern jipproteġi ruħu minħabba li għal xi żmien kien hemm nies li pereżempju għamlu operazzjoni, dik l-operazzjoni ma kinux jafu ir-riskju tagħha, mbagħad spiċċaw il-familji tagħhom persuna mietet jew ġiet kif jgħidu Spiċċat disabilità ħajjita kollha da tellaw l-isptar pereżempju l-qorti u nefqu l-miljuni biex taw il-kumpens għal dak l-iżbal. Tifhem? Allura huwa fl-interess tal-gvern illi legalizza l-interpretazzjoni. U jekk pereżempju dipartiment ikun jaf li persuna għandha bżonn interpretu ma jordnax, jistgħu jkunu ġifieri Jittieħdu passi kontri. Jistgħu dejjem jekk dan isir jew le. Ġifieri ikun hemm min jirrifjuta dan is-servizz minkejja li jkun jaf li jeżisti. Dela ikun hemm. Ikun hemm imma min jirrifjuta il-gvern ikollu liet li mbagħad jirrifjuta s-servizz tiegħu. Jekk pereżempju trid tagħmel operazzjoni u ma tridx interpretu u t-tabib jew ikun is-serġen jidillu li għandek bżonn interpretu u tirrifjuta jaħsel idejjek mela ma nafx għax inti ma tafx x'inhu r-riskju, ma tafx x'inhu l-periklu, allura ma nistgħux inkomplu burħabba tmik ieħor. Ġieli ġrat. Mbagħad sintendi l-biċċa kbira in-nies jerġgħu lura u jkollhom jaċċettaw is-servizz. Ġifieri hemm dan is-servizz tal-gvern, ġifieri hemm. Mbagħad hemm privati wkoll. Qorti ngħidu se dan il-filmija tal-qrati meta mmur il-qorti dik tkun ġifieri minn aġenzija privata. Jista' jekk ikun hemm bżonn jekk pereżempju persuna ma tistax tħallas, jew nett hemm il-legal service. Xejn tal-gvern jekk inti ma tistax tħallas. Illi sintendi ma tistax issejjaħlu tal-istess livell bħal tobba jekk inti tagħżel pereżempju l-avukat tiegħek mod, jekk il-gvern jgħidlek dan hu l-avukat li se jiddefendik, mod ieħor, tifhem? Biex ma jkollokx għażla. Ġifieri dik id-differenza, imma għal min ma jistax finanzjarjament Jiena Malti nix l-Awstralja m'iniex konfidenti bl-Ingliż. U għandi kawża l-qorti. Għandi dritt ġifieri nitlob interpretu. Jekk inti għandek finanzi biżżejjed biex tħallas, forsi privat. Jekk m'għandekx, hemm il-legal aid. Legal aid qiegħda biex tgħin nies ma jistgħux iħallsu. Imma għandi dritt nieħu l-interpretu miegħek biex nifhem aħjar. Le, tieħu interpretu għandek dritt żgur. Ġifieri il-kwestjoni Kif sta tagħmel jekk hux beħlas. Okay, u Frank, il-kwestjoni hija wkoll li inti ma tistax tqabbad lil min jidhirlek inti, trid tqabbad bil-fors interpreti awtorizzati, le? Le, l-ewwel irid ikunu. Pereżempju, jien ngħix l-Awstralja ma stax ngħid lit-tifla tiegħi li taf bl-Ingliż. Ngħidilha ejja interpretali inti, ejja traduċili inti. Le, il-problema qiegħda dan kif għadna fil-bidu, sewa nieħdu sptar. Issa, dak li jiġri hu hemm l-assunt li l-gvern jassumi illi persuna tal-familja li se tinterpreta pereżempju għal mara xieħa ta' 90 sena. Min se jinterpretarja fil-familja se jkollu dik il-daqsxejn ħniena minnha u ma jridx jurija il-periklu li hemm. Waqt li l-professur jgħidilha inti tista' tmut taħt l-operazzjoni min qed jinterpreta għaliha il għaliex mhuwiex indipendenti, mhuwiex newtrali, jgħidilha u le din xejn jagħmluha ħafna bħali. Qed naraw il-problema. Ġifieri allura bħala regola, jekk tkun xi ħaġa żgħira ħafna drabi jarqu għajnejhom għal din ir-regola. Tifhem? Pereżempju jekk tkun. Imma jista' jkun hemm ukoll interess personali tal-persuna u l-isptar jew it-tabib irid ikun l-avukat tax-xitan. Okay? Għax jistgħu jgħidu pereżempju wara għandek l-għażla
jekk tieħu il-pinnola tittoħodha 5 darbit kuljum. Sewwa u tagħmellek ħafna ġid. Imma jekk tieħu din toħodha darba, imma mhix tajba daqs dak li tieħu 5 darbit kuljum. Issa jekk inti jew jien qed nieħu ħsieb jiena il-helper jew xi ħadulu hawnhekk, qed tifhem ta' din il-persuna taħseb fik qabel ma taħseb fil-pazjent. Tajt dik tajba ta' waħda kuljum. Inqas xogħolija. Inqas xogħolija nqassi qed niftehmu fejn jista' jidħol l-interess personali. Tifhem? Allura dan kif għadna fil-bidu l-isptar, it-tabib, il-professjonista jkun min ikun irid jipproteġi ruħu. Allura jgħidlek le. Dik hija rridu persuna neutrali, mhux persuna mill-familja. Ġifieri mhix biss kwistjoni ta' interpreti awtorizzati. Dik hija hija wkoll kwistjoni ta' kif qed oġġettività. Estrati. Għax jista' jkun kif għalkemm il-liġi qiegħed u anke jekk tkun ħaġa żgħira, pereżempju wieħed għandu id-dritt li tella sptar il-qorti, f'affarijiet żgħar pereżempju jarqu għajnejhom ngħidu hekk u ma tantx tisma' li tellaw sptar il-qorti jew tabib il-qorti għax tkellmu fuq il-mediċina. Imma il-kwestjoni qiegħed li dan bħal kollhom kienu jgħidu anke hawnhekk smajta kemm il-darba l-espressjoni skont il-ministri. Hemm min jala għajnejh u hemm min huwa strett fuq ir-regolamenti għalhekk le rridu interpretu neutrali tal-gvern. Hemm xi oqsma partikolari li fihom naħseb il-qasam tas-saħħa legali. Hawnhekk tidħol daqsxejn ta' kif jgħidu raġunament biex niftehmu hekk. Din kif jgħidu kemm il-darba mort kontra r-regolamenti sa ċertu punt. Għaliex kultant ir-regolamenti jkunu kontradittorji. Per eżempju, il-regolament fil-Dipartimenti tas-Saħħa huma stretti u jgħidulek li inti għandek tinterpreta 100%. Sewwa 100% dak li jgħid il-professjonista lill-pazjent u dak li jgħid il-pazjent il-professjonista. Kelma. U jekk ikun hemm membri tal-familja li huma involuti japplika għalihom ukoll. Sewwa, u mbagħad jobbligaw li mhux biss tagħmel kors ta' terminoloġija tas-saħħa, imma li tkompli taġġornah kull 6 xhur li tara jibgħatulek informazzjoni. Din hija mistoqsija konċebbija jiena. Hemm interpreti li tagħmel biex tkun qed tinterpreti tagħmel korsijiet tal-posta. Iva. Imma mbagħad hemm oħrajn, pereżempju jiġi mort il-qorti biex nitkellmu fuq dan ġibjun enormi meta ngħid enormi, nefqu l-miljuni biex blew. U qiegħed jillikja, qiegħed inixxi l-ilma minn x'imkien. Ma nafx xejn fuq l-inġinerija. Jekk inti m'intix kompetenti f'dik it-terminoloġija. Le, ma dik mhix problema tiegħi, illa li jien nista' ninterpreta, pereżempju f'dal-każ ta' inġinerija ma nafx xejn. Sewwa, li daqsxejn physics u da. Allora jien hemm il-professjonista, l-avukat, l-imħallef, perit ikun min ikun. U hemm il-klijent, ok? Jien ninterpreta dawk li jgħidu. Issa jien nafża minn qabel lill-klijent ngħidlu isma' jien sa ninterpreta skont il-dizzjonarju. Għannuża dan il-terminu ma jekk inti ma tifhimx, inti trid tgħid li ma tifhimx. Ħalli jien ngħid l-imħallef li m'intix qed tifhem. Kien hemm waħda ma nista' nsemmi isimha li kienet tbieħ il-fish and chips u rnexxielha titla' fil-Parlament. U meta għamlet il-xajdu hawnhekk insomma whatever it is, meta għamlet il-dal l-ewwel speech fil-Parlament, xi ħadd staqsija mistoqsija u qaltlu please explain. U għax qaltlu please explain baqgħu jittikawha fuqha kull meta tagħmel xi żball. U din is-sitwazzjoni tal-klient, tifhem? Jekk jiena jgħid dan jgħid li pereżempju kelma
valve maqlub, per eżempju, inverted valve. Inti m'għandek l-ebda valve li maqlub. tħollu il-terminu Jien ngħidlu valve maqlub, jekk ma jiftaħx ħalqu, ferm għalija, jekk jiftaħ ħalqu jgħid il-valve maqlub x'inhu. Can you please explain? Ġifieri dik is-sitwazzjoni. U din għandha, kif jgħidu, għandha tkun l-istess għas-saħħa. Jekk jiena dejjem inġib il-xismu pereżempju għax għadhom sal-lum il-Maltin ma jafux x'inhi l-kelma frixa. Issa jekk il-professur jgħidla se nagħmlu l-operazzjoni fil-pankreas u l-pazjent ngħidlu fil-frixa, jgħidlek dan x'inhu saqqu jew għax ma jafx li l-kelma frixa hija pankreas. Imma l-istess jien f'dak il-każ nipprova nikser daqsxejn ir-regola u nispjegalu għax nafxi. Imma nkun qiegħed biex ngħidlek inġebbeton għal taħt il-mannara jekk tiġri xi ħaġa, xi ħaġa ma tkunx eżatt kif qal il-professur naħa l-hemm, jien nkun ħriġ daqsxejn barra mill-linja, niftehmu? Din hija taħbida qiegħed tħodd il-traduzzjoni da. Fiħad moħħni inti lejn il-kontenut jew inkella lejn l-istil. Imma nkun qed nikser ir-regola illi ninterpreta 100%. Kif hemm il-problema hawnhekk jekk il-professur għal pankreas u inti qed frixa u il-Malti ma fehmx eżatt x'inhi frixa, il-kelma hija bil-Malti, ma dik il-kelma ma jafx x'inhi. U mbagħad Frank jidħol hemmhekk u hemm tikser ir-regola u tispjega x'inhi l-frixa. Imma inti u tispjega x'inhi l-frixa, inti qed tagħti interpretazzjoni pratikament medika, le? Allura hemm qed tikser ir-regola inti, però mingħajr ma tagħmel dik ma tagħti dik l-ispjegazzjoni inti. Il-klient tiegħek mhux se jifhem. Issa. Hemm tinqabad naħseb bejn ħaltejn. Issa jiena għadtilkom, jen min jara għajnej, mhux biss jara għajnej, ħafna drabi daw jirrealizzaw professjonista intelligenti biżżejjed biex jafu għax hekk huma qalu kelma waħda u jiena għad 15, jafu qed nikser ir-regola u mbagħad jew jitbissmuli, jiġifieri go on because you're making our job easier. Tifhem? U mhux biss ħafna drabi, sa niftaħar niftaħar naqra, dawn jispiċċaw iċemplu l-aġenzija u jgħidulu meta jarbnaw interpretu, jgħidulu can I have please friends Emmett? Jew kella jikbu xi rakkomandazzjoni, we're very pleased with the way that our interpreter, behaved and Mbagħad hemm il-body language, tifhem hemm ħafna affarijiet illi ma tridx tkun computer x'in qed tinterpreta trid tħoss għal dak li jkun jekk qed jgħidlek li miġuħ trid turih minn wiċċek u ma tista' titbissem jekk jgħidlek li ma stajtx norqod dan lejblu ġieħ, tifhem? U dan huwa ndaħlu il-problema tat-telefon. Jekk pazjent fuq it-telefon jgħidlek, jaħasri niġibha ma norqod sewwa. Ma jarax wiċċek biex tara kemm inda, ma jekk qiegħed quddiemek hemmhekk tajlu iva miskin u paċenzja. Tifhem? Dik tagħmel differenza kbira. Għalkemm mhijiex il-kompitu tal-interpretu, għalhekk pereżempju kif jgħidu, jippreferu s-servizz tiegħek minn ta' ħaddieħor. Ġifieri dak huma r-realtajiet tal-ħajja. Hemm biżżejjed interpreti biex jgħidu Maltin ġifieri jew toddhom fuq waħda. Għalħajtek, l-isptarijiet dan, ġiet il-Covid, dik kienet saħta għas-servizz tal-interpreti fl-Awstralja, dik kienet saħta kbira. Il-għaliex, disgrazzjatament qed ngħidha pubblikament għadna diġà ġol-Awstralja u kompli nirrepetija jridu jitfawni l-ħabs jitfawni, illi hemm ħafna professjonisti li ħadu l-opportunità u mhumiex jitolbu s-servizz ta' interpretu. Għaliex issa ħafna drabi għax m'għandniex interpreti, ħafna drabi għax ma nistgħux face to face, ħabba l-infezzjonijiet, u da, issa drawa
U ikolli ngħid li anki finanzjarjament għax forsi kultant kienu over budget fl-as ta' interpreti, eccetera. Li joqogħdu pass lura milli jużaw is-servizz biex jiffrankaw xi ħaġa. U dan nafu ċert. Qed jiġi ċempilt u protestajt mal-amministrazzjoni ħafna drabi meta ġiluni jew da għattilhom speċifikament biex jirrekordjaw dak li qed ngħidilhom u li għattilhom ċaru tont, speċjalment wara interpretazzjoni li kellna nagħmlu bit-telefon, illi ma nagħti ebda garanzija ta' dak servizz li provdejt. Ifhem għaliex ikun ta' kif jgħidu livell baxx tal-qiegħ. Sewwa telefonata, persuna truxa, professur jew dan li għandu aċċent differenti ħafna mill-aċċent Awstraljan jew Ingliż li kultant anki jien rrid titlob il-persuna tirrepeti darba tnejn tlieta, ħsejjes. L-aktar meta ssir interpretat bit-telefonat. Tifhem, ħafna drabi il-professjonisti nnifsu jew innifisha ma tafx tuża s-sistema sewwa, allura jew il-volum qawwi jew baxx jew jintilef u tintilef ma' dejjem ma jerġgħux iċemplu. Minn dawn ġifieri hemm problema kbira, nispera li meta nmur lura irranġawha għaliex da. Issa kemm inni hawn irċevejt illi għamlu bidla kbira fl-infrastruttura tal-ħlas lill-interpreti li huwa negattiv minn naħa tagħna ma jimpurtax nix qed nagħmlu għall-flus imma dan isaħħaħ dak li qed nipprova ngħid. Li fejn qabel kienu ħarsuna għal minimu ta' sa'tejn u nofs, issa se jħallsuna għal siegħa u nofs. U dan jinvolvi kultant, pereżempju, jkollok tmur minn fejn jappiens, pereżempju, minn naħa tiegħi għall-muntani. Meta mmur għandi mill-inqas 3/4 siegħa skont it-traffiku lem u law. Tifhem li kienu meta jgħidulek siegħa u nofs, sa'tejn u nofs kienu raġonevoli. Missa siegħa u nofs sa jiġri li ftit mill-interpreti li kienu qed jagħtu s-servizz u dan sa jgħidulek ma rridx nagħmlu iktar għaliex mhux valla pena. Tifhem? Jiena ġifieri nieħu pjaċir nagħmel nagħti da servizz. Missa taffettwani wisq, però xorta waħda malli mmur lura sa nagħmel sa nsemma l-protesta tiegħi. Tifhem kif? Għax ngħidilhom ċaru tot, huma diġà jafu dan dejjem l-amministraturi tgħidilhom affarijiet li diġà jafu, imma turihom li inti m'intix ħmar għal kollox. U tifhem x'iridu jagħmlu. Dan meta inti tnaqqas il-ħlas l-interpreti biex tifranka xi ħaġa biex qiegħed toffri servizz prim, tifhem? U ħafna mill-interpreti eżistenti sa jwarbu u jħalluna mobbi ħafna xogħol li forsi aqas nkunu nistgħu. Ħammu lura dak li konna qegħdin ngħidu. Il-mument innifsu, speċjalment meta jsir ċimwiċċ tal-interpretar huwa sensittiv ħafna. Naħseb inti bħala interpretu tħoss responsabilità kbira. Inti għandek il-klient, l-interpretu li huwa l-medjatur biex ngħidu hekk bejn il-klient u l-professjonist jew il-persuna l-oħra. Taħseb li l-klient jafda biżżejjed jew ġiel li hemm każi fejn forsi ma fdakx. Dana tinsiex inti għalih kollu ġuf. Għalajlek, minnaħa tal-interpretu nnifsu skont l-esperjenza tiegħek. Jien għadlek li kemm fuq bażi volontarja jekk tot kollox flimkien, inni l-interpreta kważi 60 sena. Ġifieri għalija jisni qed nitkellem magħkom. Faċilissimu, l-interpreta nista' nkun il-qorti, nista' nkun fejn kun. Niftaħ udnejja beraħ, nipprova ninsa kollox u nifoka fuq dak li qed jingħad. Dak dik il-problema tiegħi, kultant forsi jiġik xi ħsieb ikollok problema dak, tiġi tajru mill-ewwel, imma l-bqija x'inna ħafna mill-pazjenti pereżempju nkun ninterpreta magħhom is-snin twal, Jiġifieri rari ssib li xi ħadd li ma
Ma jew is-sens ta' fiduċja. Għaxib il-maħluk kif għatlek, forsi dawk li użaw is-servizz għall-ewwel darba, forsi jkunu daqsxejn dan, ma mbagħad anki kif fejn fien. Per eżempju, minn dik ta' mistħija u dan, meta per eżempju interpret dik Kemm f'affarijiet personali. That's right, dik li ngħid ukoll li il-pazjent m'għandux għażla li għażel interpretu mara jew raġel, jippruvaw kemm jistgħu li jekk ikun hemm speċjalment ċerti affarijiet sensittivi, jippruvaw laqgħu mara ma' mara u raġel ma' raġel, imma 50 u iktar fil-mija ma jirnexxilhomx. Ġifieri ma' pazjenti li nkun diġà interpretajt magħhom għal xi drabi ma jsibdu ebda oġġezzjoni li jkunu kif jgħidu kompletament Jitkellmu b'mod miftuħ. miftuħa għal kollox sal-inqas dettall. Tifhem? Ma jekk ikun xi ħaġa ġdid, li dan jiġifieri hemm daqsxejn ta' sitwazzjoni dak ma wara sezzjoni waħda jew tnejn mbagħad jiġu ftaħħom u jisu ma ġara xejn. Tifhem? Imma min-naħa tiegħi noqgħod attent kemm jista' jkun qed tifhem jiġifieri dik l-importanti. L-iktar ħaġa importanti li tiffoka fuq iż-żewġ naħat u twarrab sibijiet oħra. Naħseb il-konfidenzjalità wkoll, Frank, għax tiġibni fiha inti. Dika ħanajdlek, jien personali hemm min ma jħabbilx moħħu, imma jien jekk pazjent, ok? Per eżempju niltaqa' miegħi illum u jgħidli isma' sellili għal dik u għal dak ngħidlu dispjaċini ma nistax. Ok, jekk tarani barra l-isptar għajdli, erġajdlu nsellilek, ma jekk għatli biex nsellilek għal xi ħadd waqt li jien qed ninterpreta għalik ma nistax, għax jien ma rridx nuri. Tabba b'ċertu responsabilità. Ma rridx nuri li inti ġej fl-isptar u qed nurih minħabba li jien kont interpretu tiegħek, qed tifhem allura ma rrid ebda konnessjoni. Kultant laqas taħseb ma' membri l-oħra tal-familja. Sinten ma ħadd, ma assolutament ma ħadd. Dak jekk xi ħadd jiġi tal-familja ngħidilha jekk trid tkun taf xi ħaġa, pereżempju staqsi tabib jew lill-pazjent ma x'aktarx meta jistaqsu għax jaħsbu li l-pazjent ma fehmx kollox jew ma jafx il-riskju jew dak. Jien dak is-sitwazzjoni ngħidilhom staqsu tabib, staqsu n-nies, staqsu terapista. Tifhem ma nistax nisvolġi dak li ntqal. Jekk ma jgħidlix il-professjonista, jekk jgħid li tista' tgħid lill-familja, ġieli jgħidu, ġieli nistaqsi ukoll. Jekk nara l-pazjent pereżempju għandu bidu ta' demenzja jew dan, right? Jew nistaqsi it-tabib ngħidu you want me to explain that to the family, 99% jgħidu li għax jafu li l-pazjent nieqes mill-memorja jew tifhem. Markija, le, mux min jeddi. Biex tingħata residenza permanenti l-Awstralja, issa qed naqra li tkun taf bl-Ingliż u jagħmlu ċertu eżamijiet. Il-Maltin li naħseb kienu jitolbu il-servizz ta' interpretu l-anzjani, ftit żmien ieħor mhux se jkunu magħna. Taħseb allura li għadfada x'inhu l-futur tal-interpretu? L-ewwel net, l-ewwel mistoqsija hi kemm nies sejrin minn hawn għall-Awstralja minn Malta għall-Awstralja. Li huma Maltin xejn, nista' ngħidilkom li t-tweġiba jew ħaġa żgħira ħafna jew xejn. Għaliex qiegħed jiġifieri l-ewwel net fiċ-ċentru nnifsu. U anke f'xi għaqdiet oħra u kieku jiġi xi ħadd minn Malta nkun naf l-għada jew il-bitada. Ġifieri nista' ngħidu ġifieri jekk xi ħadd jiġi b'eċċezzjoni s'aktar se jfittex il-komunità u nkunu nafu bih. Tifhem? U jiġi għal kunċert li għamilna teatrini jew għal banda jew għal festa. Ġifieri nistgħu ngħidu bażikament. U nafu min-naħa l-oħra nafu li ħafna nis l-lura, u ġejjin l-lura lejn Malta. Propja telajn, għax hawnhekk jgħidu telajn lura lejn Malta. Kulħadd jgħidlek
X'taħdumkom tila Malta jew Niżel Malta? ħafna nies minn hawnhekk jgħidu tila l-Awstralja, ngħidulhom le nieżel l-Awstralja mhux tila. U mill-Awstralja l-Malta? L-Awstralja Mhux loġika x'tajdu? Le, x'aktar x'għidu nieżel. Niżel Malta. Niżel Malta. Di teżisti wkoll fil Malta waqt. Ngħidlek ħanitlaw dex. U law kien jagħmlu bil-maqlub. Ma dak qed il-nord, ġifieri. Ma law kien bil-maqlub tagħna. Għadha ħaditla sa Malta. Law kien jagħmlu Malta. Ġifieri x'konna qed ngħidu mela. Fadal postu, sa jkun fadal postu l-interpret. Le, nista' ngħidlek le. Għaliex barra minn dan, riċentament, dana fis-servizzi kollha tal-gvern, għamlu revalwazzjoni tas-servizzi u skont l-istatistika ma tihomx tort sabu illi qed jonqos it-talba, qed tonqos it-talba għas-servizz ta' interpreti, ta' professjonisti minħabba li l-Maltin qegħdin jonqsu. Issa dan naqbel fejn jidħol id-Dipartiment tas-Saħħa. Ma naqbilx fejn jidħol il-Dipartiment tal-Servizzi Soċjali. Il-għaliex fil-fatt is-servizzi soċjali ilhom jirrifjutaw is-servizz tal-interpreti u jgħidulhom m'għandniex interpretu Maltin ilhom fuq 10 snin jagħmlu dan. Ir-rapportajt kemm il-darba ma jistgħux isibu darba. Dara bil-forsi li ikun hemm xi kmand mill-lori. Tifhem? Jiġu għaw nies miegħi jintaqgħu miegħi jemmulaw. Mela m'għadekx għaddu iva għadni. Għax tlabna interpretu Malta qalulna m'għandniex. Mbagħad inċempel immedjatament ħafna paroli jistaqsik miex ħin u fejn u dan u ma jsir xejn. Ġifieri dik is-sitwazzjoni. Ġifieri għal-risposta tiegħek ma nafx ma rridx nagħti dan imma 10 snin, 15 sena oħra naħseb li s-servizzi spiċċa. Għaliex li qed jagħmlu issa hemm influss kbir mill-subkontinent hemmhekk ngħidulu, ġifieri l-Indja, Pakistan, eċċetera. U s-sitwazzjoni hija isa kif inhi Malta xorta waħda. Fejn pereżempju in-naħa tagħna kien hemm qisu 6-7 sobborgi li kienu flimkien imsejħin Little Malta għax kien hemm konċentrament ta' Maltin fihom, żmien dak intesa' spiċċa u ħwienet speċjalment mur fejn tmur huma persuni Indjani, Pakistan, Ma xtelqu l-Maltin minn hemmhekk? Il-Maltin telqu għaliex it-tfal iż-żewġ marru l-ammuraw. Ix-xjuħ jew mietu jew xjaħu jew ġew Malta jew qegħdin ġoners illi tifhem ġifieri ma ċadhom dak l-impatt fuq l-erja kellhom ħwienet u negozji li spiċċaw u nagħlqu u issa ġifieri hemm dak it-takeover mill-nies mis-silkom. Nimmaġina li l-Indjani, Pakistani, Bangladesh, Sri Lankani, daw kollha ikollhom dan is-servizz ta' Dak qed jiġi issa min-naħa tal-gvern għalulna meta għamilna pereżempju protesti fuq dan u sa ċertu punt ma tihomx tort. Għalulna anki mill-radju pereżempju naqsulna kważi kollox. Fil-fatt, jien irtirajt qisu xi 7 snin ilu jew xi ħaġa. Minn dak iż-żmien l-istazzjon ta' Sydney tal-SBS spiċċa. Melbourne baqa' ġew 10 li ħabib tiegħi għadna naħdmu flimkien fuq ċerti aspetti ġifieri tar-radju, eċċetera. U għandu jassistih il-persuna jew tnejn on a part-time basis, ġifieri, u xin protestajna għalulna għax il-komunità Maltija naqset u komunità mill-kontinent ta' Southeast Asia jgħid ġdid, allura rridu nifokaw fuqhom u li jkun speċi naqsulhom is-servizz.
dik hija r-risposta. Id-debja ftit allura ma xi ħaġa mistoqsija tħaddem dal-qed issa. Skont l-aħħar ċensiment, hemm persuni Maltini ta' discendenza Maltija kważi 200,000 ruħ. Imma fil-fatt, il-Malti għadu jintuża. Malti bejn il-Maltin għadu jintuża. Sewa issa l-istatistika bid-diema. Għedin nitkellmu fuq tfal. L-istatistika għandha bżonn ninterpretu magħha wkoll. Għax l-istatistika ħadd ma jinterpreta tista' tistaqsi 100 persuna. Tistaqsihom din xi tfisser din xi tfisser. U jinterpretawha kif jafu. Ġifieri dan hemm ħafna ineżattezzi biex ngħidu hekk. Wieħed jirrispondi għadok pereżempju fid-dar kif titkellmu bil-Malti jew bl-Ingliż. Sewwa issa jekk nannu u nanna qegħdin waħedhom se jitkellmu bil-Malti. Jekk hemm nepotijiet ta' 5-6 snin, 7 snin li ma jafu xejn bil-Malti, x'aktarx kemm magħhom u anke bejniethom se jitkellmu bl-Ingliż. Allura kif se tirrispondi għal mistoqsija bid-dar? Id-dara kuntesti differenti, id-dar hija vaga. Dik waħda minnha, tifhem biex titkellem dar, tifhem? Hemm ħafna dak. U jekk pereżempju qed tistaqsi nagħmlu jew nagħmla jekk id-nepotijiet jafux bil-Malti jew le. X'livell sa tuża? Law nittaf xi ġifieri x'livell sa tuża? Jafu kelma, pereżempju bajta, konverzazzjoni. Jew jistgħu jikkonverti. Ġifieri l-istatistika dika jiena nqisha internazzjonalment biex il-gvern jimmanipula s-sitwazzjoni tal-ekonomija kif jaqbildu. U tiskanta kif il-mistoqsijiet ikunu formati dik l-intenzjoni. Għax kun taf li din minn sajta sa jitfixkel, sa jinterpreta ħażin u sa jirrispondi ħażin. Ġifieri l-istatistika ma tantx kien hemm żmien milux li kienu jgħidu li barra minn Malta hemm 500 miljun Malti. Ma milux wis li kienu jgħidu hekk. Għaliex ġabruha mill-istatistika biċċa minn hawn biċċa minn 500,000 naħseb. 500,000, sorry. Frank, semmejt ħaġa qabel li għajt nowden fuqha għax hija kwestjoni li għalina f'Malta llum hija importanti. Mela, hemm Maltin l-Awstralja għattinna li jafu bil-Malti, li jafu bl-Ingliż, imma xort għandhom bżonn interpretu għattinna. Tista' spjegana ftit fuq għadi, għax di kwestjoni li qed tinqara Malta mela aħna qed ngħidu illum statistika ta' ftiġra għedilu illi il-maġġoranza, l-iktar lingwa li tintuża f'Malta, li hija magħrufa f'Malta, li nota kif nuża l-kliem, għax kull kelma għandha l-konnotazzjoni tagħha. Ejja ngħidu l-iktar lingwa li jafu li jgħidu li jafuha n-nies hija l-Ingliż illum f'Malta. Minħabba li għandek popolazzjoni ta' 25% li ma twildux hawn. Imma fil-verità li inti tgħid li taf il-lingwa jew li tifhem l-Ingliż ma jfissirx li tħossok komdu titkellem dik il-lingwa, ma tħossokx komdu titkellem f'kuntesti differenti. Allura għax il-bagħad jgħid biex nagħmel miegħek meta jsiru statiċi juri l-aktar lingwa li tintuża. Issa mhux li hija magħrufa li tintuża il-Malti f'ħafna kuntesti huwa ferm aktar mill-Ingliż, ġifieri. Allura, inti kont qed tgħid u fuq dal-punt xtaqt nistaqsik. Mela hemm Malti li jafu jew jgħidu li jafu bl-Ingliż, imma xorta jkollhom bżonn interpreti. Tista' tispjega? Okay. Ikolli naqsam it-tweġiba fit-tnejn. Waħda dik li t-tendenza umana. Sewwa, hemm min ma jafx l-Ingliż, ma jippretendi li jaf l-Ingliż. Tifhem? Dika preżunzjoni. U dik tiltaqa' magħha. U ħafna.
anki minn pereżempju inti qed tinterpreta u jippruvaw jinjurawk u da. Tista' tgħid 99% l-professjonista sa jwaqqafhom u jgħidulhom we have an interpreter, please use the interpreter. Ġifieri hemm dik il-klassi. Sewwa, ġifieri dik waħda. Mbagħad hemm l-oħra li iva tista' tkun taf Ingliż bażiku, imma bażiku mhux biżżejjed f'affarijiet serji u kollox huwa serju jekk kien saħħa, jekk kien oġġett legali, jekk kien benefiċċju soċjali. L-aktar affarijiet sensittivi anke l-bniedem bil-lingwi. ħajħażel dik il-lingwa li jħossu aktar. Sa ħaddikom dell-eżempju, dan ġara meta kont għadni nasal l-Awstralja ftit da. Kien hemm inċident illi kien hemm persuna għaw tifla żgħira ta' xi 7 snin illi kienet qiegħda tom fis-swimming pool fix-xina u x'hekk tgħidulha bil-Malti u din kienet kważi satere, okay? U dan insomma u qabduha fil-pront, dan insomma ġara xejn. U l-ġenituri tagħha li kienu Awstraljani qalu ma' xi ħadd li she almost drowned, okay? Di semata waħda Maltija u l-kelma għalija almost ma kienx taf x'inhi. Il-keyword, il-kelma prinċipali kienet drown, li kienet taf x'inhi. U din marret tajt ma' kulħadd illi t-tifla għerqet. Tistgħu taħsbu l-konfużjoni u l-imbarazzament li ġara. Tifhem għaliex kultant kelma żgħira f'sentenza tista' taqleb kollox sa taħt fuq. Niftehmu u dawk li jaħsbu li jafu biżżejjed għal affarijiet serji jkunu qegħdin jiżbaljaw. Kultant kelma waħda ma jafux. Ġifieri tibda l-sens kollu u persuna li ma tafx biżżejjed, mhix edukata biżżejjed, ma tafx tanalizza sentenza u tara x'inhu importanti u x'inhu sekondarju, tifhem? Ġifieri dak huwa żball kbir. U jista' jsir ħafna iktar kif jgħidu deni milli ġi meta jsiru dawn l-affarijiet. Dan konna ngħidu qabel, jew ħadd tafda l-interpretu jista' jkun li ma kollix għażla jekk taf dax jew le, imma l-kwestjoni li dak huwa żball meta xi ħadd issa jien pereżempju bit-Taljan inġaħġaħ, tifhem konverzazzjoni qiegħda ssir bil-mod u dan kollu nifhem sewwa x'qed isir, tifhem? Imma min issa nagħmel konverzazzjoni jew sammur nagħmel sa nistieden professur Taljan biex jagħmel li operazzjoni u ngħid iva sa nifhem kollox, allura jkolli bżonn interpretu għax m'iniex kompetenti biżżejjed f'dik il-lingwa. Naf xi ftit Latin ukoll. Min issa mmur inqer bil-Latin għax naf bil-Latin. Ġifieri il-livell huwa importanti fl-interpretazzjoni, tifhem? U anke l-qasam nafsu. U anke l-qasam tal-lingwa. X'inti jaf tkun b'saħħtek ħafna f'ċerti u nieqes mill-għarfien fuq. Liema oqsma l-aktar li kwetaw dan milli għamil ta' interpretar. Is-saħħa hija importantissima u għalajlek, din meta kull Awstralja nirċievi ħafna telefonati minn Malta. Sewwa pereżempju għax ngħidilkom is-sistemi tal-Gvern tal-Awstralja taħsbux li huma qrib il-perfezzjoni. Għarra dażbin kollox bil-computer, kollox online, dik hija problema oħra. Sewwa? Online, kollox online. Tkellem ma' Malta. Xi ħaġa qabel kienu jibatulek tgħidulhom jibatulek formola timliha, jekk ma tafx Ingliż biżżejjed issib xi ħadd jgħinek, dal-ħin no, it's online. Għandek tifel jew tifla jistgħu jġibiru il-forma, jekk m'għandekx ikkrieba. Qed nifhem ġifieri dik hija problema. Allura għal dawn l-affarijiet
tkun kompetenti ġifieri bħala persuna indipendenti, tkun kompetenti mhux biss fil-lingwa, ma anke fit-teknoloġija saret is-sitwazzjoni. Ġifieri din ikkomplikat ruħha anke għalija issa billi naf il-lingwi, naf l-Ingliż u naf il-Malti. Jekk meta tiġi biex you have to download this, to download that, you have to go through this, you have to go through that. Dak huma komplikazzjonijiet illi għamlu l-ħajja għal Maltin barra minn Malta li m'għandhomx kif jgħidu knowledge erf tal-Ingliż. Qegħdin jgħixu fl-infern għax anki jien, ġifieri niddispra ħafna drabi biex ma ninkludix ukoll it-tfal tiegħi illi kultant jagħmlu ilek impossibbli tkun ilek nofsija fuq il-computer. Mbagħad tiġi dak imbagħad tista' nagħmlu ħafna. Ma m'għandhomx. Jiġifieri dan hija komplikazzjoni ġdida ma mbagħad irridu nagħmlu intervista oħra meta nerġa' niġi fuqha. Imma aħtar il-kursità, xi ħaġa żgħar tidħol traduzzjoni hawnhekk. Jiena l-istess, ngħix Malti, ngħix l-Awstralja u nirċievi korrespondenza lid-darba. Lid-darba mhux traduttur bl-Ingliż. Xi ħaġa jien naf xi qasam partikolari, x'ta nagħmel? Għandi problemi. Mela, semmejna l-awtorità. L-awtorità tal-gvern tista' ġifieri tik l-awtorità kemm bħala interpretu u anke bħala traduttur. Jiena ġifieri għandi tatni. U ħafna mix-xogħol tiegħi huma kif jgħidu, reklami tal-gvern stess, per eżempju għal xi servizz ġdid, eċetera, eċetera. Hemm tradutturi oħrajn jagħmlu l-istess xogħol, tifhem, jibgħatulek il-din, insomma, ituk in-numru ta' kliem li tista' tuża dik hija problema, kultant għalina ma ġifieri. Ma sens kliem li tista' tuża? Le mhux kemm tista' tuża, kemm tista' tuża, tifhem? Kultant huwa vantaġġ għalina, pereżempju fejn verb wieħed bil-Malti jista' jinkorpora 7 jew 8. Intellawhom l-hom, pereżempju. Tifhem, kultant nistgħu nsibuha diffiċli għaliex forsi ma tkunx kelma eżatta ma rriduha xi ħaġa aħjar. Imma insomma, ġifieri dik hija traduzzjoni, ġifieri din l-istess kif għadna l-interpreti. Jekk kienu Dipartiment tal-Gvern għandek dritt għal traduttur bl-ħlas, jekk kienu privat, pereżempju ta' qorti, eċetera, eċetera, kollha ħafna każi ta' testamenti, pereżempju, antikismi, nofshom miktubin bit-Taljan, nofshom bil-Malti, jaqblulek magħhom. Alla ħares kif jgħidu. Ġal il-klient ħallas tal-ħin kollu li titlef fuqx, jibda joħok rasu jew rasa jlu. Għaliex veru jikkomplikaw u ngħidha buċċi minn quddiem li anke jkun hemm żbalji fl-istess li ma jagħmlu sens, ma jkollok tara kif tagħmel u tbeġġel is-sitwazzjoni ġifieri. Imma ġifieri dak huwa servizz ieħor li huwa tista' tiksbu jekk xi ħadd inti jew xi ħadd ieħor japplikalek għalih. Għandek xi stejjer, xi eżempji oħrajn? Għax naħseb daw kull darba li tagħti eżempju ta' sitwazzjoni partikolari, ta' kelma partikolari. Vera ġibna wiċċ in wiċċ ma. Hemm xi vokabularju partikolari li jinkwetak waqt. Vokabularju kollok diffikultajiet, ħafna drabi pereżempju kelma Ingliża ma nistax nġib affarijiet quddiem issa ikollok tużaw l-idjoma flok il-kelma għax ma tkunx eżatta. Xi drabi aħna jkollna pereżempju nkunu favoriti dwar ċertu kliem, għaliex nkunu iktar eżatt mill-Ingliż, tifhem? U kultant ikun bil-maqlub. Dik hija sitwazzjoni meta trid tara kif tagħmel fil-każ tal-interpretazzjoni tipprova tkun speċifiku kemm jista' jkun kif qed ngħidlek dan
irid ikun bil mal-professjonista għaliex ikun jafu li qed ittawwal u hemm bżonn li tkun ċar f'dak li qed tagħmel. Fil-każ tat-traduzzjoni jkun iktar dan għax tista' Għandek aktar ċans tista' tikkonsulta. dizzjonarju, tista' titkellem ma' tradutturi oħra, tifhem ġifieri dejjem għandek mhux l-ewwel darba li għamil. U ġieli tradutturi oħra ċemplu lili biex jgħidu li x'jidhirlek minn hekk u hekk, tifhem? Ġifieri dik hija s-sitwazzjoni li U meta tinterpreta mill-Malti mela il-pazjenta qed tkellmek u inti titkellem lill-professjonista. Ġieli ġej sitwazzjonijiet fejn sibta diffiċli biex titraduċi mill-Malti għall-Ingliż. Hemm mumenti, hemm kelmiet, hemm frażijiet. kultant darba fil-jina jista' jiġi dak li tipprova dak il-każ tipprova mill-pazjent tittobhom ikunu aktar speċifiċi, ġifieri tista' ssolvi l-problema. Tifhem? Għax kultant il-pazjent li għalli tinduna li mhux hekk irid jgħid, imma jrid jgħid xi ħaġa oħra. Tifhem? Tkun taf pereżempju jew kultant kif taqbad tajb. Trid tindika illi jgħid jitfixkel. Pereżempju il-professur qabad ċertu linja u qed jistaqsi ċertu mistoqsijiet. U l-pazjent ħareġ mill-linja. Issa tista' tħalli f'idej il-professur biex jikkorreġi. Nista' nkun jien mill-ewwel għalhekk le mal-professur mhux dak staqsik. Tifhem u il-professur jiġifieri jinduna. Tifhem? But forsi anke ndur il-professur ngħidlu because you know the patient is replying to a different question than you asked. Jiġifieri jkun hemm dak is-sitwazzjonijiet. Ma qatt ma ġejt f'sitwazzjoni li ma stajtx insolvi. Le ma tista' tgħid li inti għandek żewġ naħat. Tajjeb għandek mill-Ingliż għal-Malti mill-Malti għall-Ingliż. Tista' tgħid li naħa minnhom proċess minnhom huwa aktar diffiċli l-ieħor mill-Ingliż għall-Malti jew mill-Malti għall-Ingliż. Jew ma tistax tgħid. Ma naħsibx, ma naħsibx. Mod jew ieħor, għax dan ngħidu kif inhi, okay? L-importanti fl-interpretazzjoni u illi tispjega l-intenzjoni ta' naħa u l-intenzjoni tal-oħra. Niftehmu kif għandek skont l-esperjenza, skont relazzjoni li inti għandek kemm mal-professjonista u kemm mal-pazjent, pereżempju, tifhem taf jiena uman ukoll, tifhem jekk pereżempju għamilt knee replacement, bidlu l-koppa xi 8 snin ilu. Jekk xi ħadd qed jitkellem fuq xi ħaġa simili, jien ukoll qed inħossni hawn qed tifhem ġifieri jkun hemm dak l-interaction. U għax tħoss ġieli sibtu hekk sitwazzjoni ta' konflitt bejn dak li tħoss u dak li qed jingħad. Le, mhijiex. Għaliex dejjem kif qatt qabel nifoka fuq il-dan. Ma ġifieri il-punt tiegħi li nista' nifhem iktar biċ-ċar. Nista' jekk esperjenza. Tinsa li l-ek il-background tiegħek. Meta pereżempju tkun f'sitwazzjoni ta' fil-dan affari soċjali. Tifhem? U jkollok problema ta' persuna qed tipprova tgħin lil-binta jew bina biex tgħinhom ifadlu għal depożitu fuq id-dar. Dik mhix esperjenza li għaddejt minnha jiena, pereżempju, kif mhux darba tnejn tlieta l-ewwel ulidi mbagħad ulidi. Ġifieri li tifhem u speċi inti tagħmel dak il-fill in the blanks. Xi drabi l-esperjenzi personali tiegħek iġalhom tifhem aktar il-kuntest. Imma drabi oħra jistgħu wkoll tkun hemm konflitt. Dak il-konflitti tinsihom. Inti toqgħod lura, pass lura tajbu il-pazjenti qed jgħidlu hekk. Naf li kieku staqsa li se ngħidlu differenti. Imma l-pazjent qal. Ġieli pereżempju nitfa' daqsxejn ta' botta lill-pazjent biex nġibu ftiegħu jew f'tagħha,
li kif għadna huwa kontra regolamenti ma jimma siex problema fejn. Tifhem għaliex kif għadlek the end result biex niftehmu hekk l-intenzjoni ġenerali hi li tlaqqa żewġ persuni u żewġ naħat biex jifhmu lil xulxin. Sewwa sa kieku kienu kapaċi waħedhom dawn l-affarijiet kienu jagħmluhom waħedhom. Jekk jiena se nkun l-istrument li sanejn wieħed jew ieħor ma nsibx diffiċli, mhux fuq il-kuxjenza tiegħi, anzi bil-maqlub. Normalment tkun taf il-kuntest minn qabel, tajt. Jgħidek il-fatt li tkun taf il-kuntest. Per eżempju, niġu għad-diabete, okay? Għandek il-professjonista, għandek il-dietitian, per eżempju, għandek terapista, anke kultant psikologista, daw sir ħafna drabi ikollok aptit jew naturalment tinsa minn hemmhekk u tagħti il-parir. Għaliex tant tiddejja tisma' dejjem l-istess diskors. Mbagħad ituk dal-platt, pereżempju, daqshekk pereżempju karawettu u qastan u daqshekk araboċċa. Kważi ssir il-professjonist l-interpreta. Imma trid toqgħod tisma' dik daqsxejn. Immaġini kellek sitwazzjoni fejn iċempulek jgħidlek issa immedjatament għandek irrid interpretu ma tkunx taf x'inhu l-kuntest, ġieli kellek każba. 99% meta jċemplulek ma tkunx tafu qabel ma tibda ħadd mhux ngħidlek xejn. Jekk ikun by appointment, pereżempju għal ġimgħa d-dieħla jew għal għada, x'aktar xi jgħidulek, għalmenu jgħidulek id-dipartiment. Tifhem? Jekk jgħidulek id-dipartiment tal-ortopedija, pereżempju, taf ġejja xi operazzjoni jew xi ħaġa, tifhem? Jekk jgħidulek tad-diabete, diġà taf x'inhu s-suġġett, tifhem? Ġifieri, ċerti każi nibda ngħid nkun naf li l-professjonista mhux qiegħed fuq il-linja dritta u żelaq jew żelqet minn dak li jridu jgħidu, ma mhux affarijiet tiegħi jkolli noqgħod magħlum ma ngħid xejn. Għaliex mbagħad hemm oħrajn li f'ġimgħa waħda jagħmlu tliet darbiet. L-istess dietitian pereżempju kellha appuntat ma' dak, appuntament ma' dik, appuntament ma' Nisa tirrepeti u jistess tgħidlek it's a bit boring, isn't it? Bismillah tgħidilha but so what? Kellek taħriġ formali biex ġejt biex il-Gvern Awstralja għarfek bħala interpretu jew bħala traduttur uffiċjali? Oriġinarjament le, għaliex tinsewx li dan kien l-ewwel appuntamenti li saru tiegħi oħra bħali kienu mingħajr ebda preparazzjoni. L-ewwel ħatriet speċi. Allura li ġara kien dak iż-żmien kien li jagħmlulek test tal-lingwa, kien hemm pereżempju anke tobba Maltin li kellhom kienu fuq dan il-bord li għamlu t-test, tifhem, u kellhom donazzjonijiet oħra s'intendi, u kemm orali u anke bil-miktub, tifhem, both ways, mill-Inglis għal Malti u mill-Malti għal Inglis, u fuq dik il-bażi taw il-krittu, tifhem, minn dak iż-żmien law ta' x'kenda. Però mbagħad minn dak iż-żmien ma sarux korsijiet apposta lill-interpreti, pereżempju biex dan, imma jekk ngħidlek li attendejt għal kemm 150 seminar f'daqqa fuq dak is-suġġett, fuq dak is-suġġett, però ma jimbuttawx, tifhem, ma jgħidulekx isma' trid bil-fors mhux compulsory jiġifieri, trid tmur għal dak is-seminar. Jekk pereżempju diġà mort tal-tlieta tad-diabete, 99% mhux se nkun interessat qabel jgħaddu 5 snin oħra. Jiġifieri daw is-seminars ikunu fuq is-suġġett. Kollha fuq kollox, dan jiftħuhom jew net ikunu għal tobba professjonisti eżistenti li jridu jippolixjaw kif ngħidu hemmhekk is-suġġett tagħhom. Mbagħad jistiednu nies li huma relatati ma' dak għall-interpreti, tifhem, psikoloġija fuq kollox.
Tifhem ġifieri ma dak ħallu fidejk. F'dan is-sens hemm infrastruttura sħiħa, xi ħaġa li aħna m'għandniex. Il-fatt ka waħda mill-kolli konsensazzjoni hija tobba barranin fl-Awstralja. Huma mitluba li jagħmlu kors tal-lingwa fl-Ingliż biex jikkomunikaw aħjar mal-pazjenti tagħhom. Kwalifikazzjonijiet tal-Awstralja ngħidha pubblikament li jaħsbu bħal edukazzjoni tagħhom fl-Awstralja m'hemmx. Allura, kemm jekk inti electrician, per eżempju, kemm jekk inti bajjat, jew benint il-kwalifikazzjoni tiegħek anke jekk ġejt mill-Brittanja, mill-Ingilterra, jibdew ħarsu lejhom mistoqsija mill-ewwel. Tifhem? Dejjem ibaxxu kemm jistgħu ċertifikati ġejjin minn barra. Ġifieri dak huwa fatt li huma jiġħdu il-barranin jafu tifhem ġifieri dak huwa fatt. Issa, ħafna drabi ġaluk tagħmel pereżempju kors fuq hekk jew fuq hekk. Jiena għal-grazza Alla qatt ma kienu effettwali, imma issa iva. Issa pereżempju biex issir interpretu rridu aktar minn dak it-test. Hemm aktar affarijiet formali, pereżempju jgħidulek biex tattendi għal dan is-seminar. Għandek xi mill-inqas 12 xahar tistenna biex jgħidulek okej issa għandek iċ-ċertifikat. Fil-każ tiegħek kien sempliċement test, orali bil-kitba, u dik kienet. Ġifieri, issa dwar il-lingwa naħseb jiena ma nafx ġifieri fatt, imma mid-dera għaliex nintaqgħu ma' ħafna problemi kif għattilkom qabel. Aċċenti, anke kultant struttura ta' ċerti sentenzi li jekk ma nifhimx jew nissuġġerixxi x'qed nifhem jiena mistoqsija. Jew kellha ngħidulhom biex ma noffendihomx ngħidulhom can you be a bit more specific, qed tifhem ħalli niftehmu aħjar. Hemm dak in-nuqqas ta' dik hija problema ġifieri. Teżisti din il-problema wkoll sa ċertu. Għax nistaqsu jgħid different. Anke din l-intervista sa ċertu punt saret, konna qegħdin nitkellmu Malta għandna din il-problema bħalissa. Għandna ħafna tobba u professjonisti barranin li jaħdmu fl-isptar u ma jafux jitkellmu sew bil-Malti. U għandek ħafna Malti li mhumiex kompetenti bl-Ingliż. Ma jidillix li għandna servizz ta' interpretu għaw Malta ġifieri. Jiena ġieli ma kien hemm każi ta' nies anzjan normalment, meta ġieli mmur nara xi ħadd jiġi minni l-isptar, nitkellem ma' dawn anzjani li jkunu pazjenti tgħidhom meta jiġi il-professjonist barrani, kemm hekk mill-ixtat, ikun hemm minnhom jgħidu yes. Jifhem u ma jifhimx jgħidu yes, jiġifieri din il-problema. Għalhekk għamilni din il-mistoqsija. L-Awstralja teżisti dinha Rigward Malta jiddispjaċini li dan huwa fatt li għaliex nista' niddikjara professjonalment bħala interpretu li dak huwa żball. Għaliex inti jekk għandek li m'għandix ebda dubju li l-gvern bħala gvern għandu il-benefiċċju tal-pazjent pereżempju għal qalbu jekk hemm dan kif jgħidu, l-interess ġenwin, allura tipprovdi interpretu ġerba. Għaliex kif jista' jkun li inti sa tersa għal operazzjoni perikoluża, riskjuża u ma tafx eżattament sa jagħmlu bih. Ma tafx eżattament jekk mhux se toħroġ ħajja u mejjed pereżempju. Deskur li hemm ta' interpretazzjoni. Li qed jiġri bħalissa qegħdin noffru dipartiment ġifieri bisħab mal-gvern qegħdin noffru kors ta' Malti bażiku lill-professjonisti mediċi. Kors ta' Malti bażiku, Malti mediku, ngħidu ġifieri biex tal-inqas l-professjonisti barranin ikun jafu jkollhom livell bażiku ta' Malti. Ma' żgur li jridu nagħmlu L-Ingliżi jgħidu little knowledge. Ma nafx kemm sa taħdem is-sistema. Ma naħsibx li nistgħu noħorġu barra mhux għax interpretu jiena l-ewwel nett kważi irterat qed qiegħed hemmhekk għax għandi għal qalbi l-professjoni u nkompliha flessibbli sakemm nista'. Imma huwa importanti kemm Malta u kemm kullum kien illi
dak kif qed ngħid, kif dejjem nisħaq huwa importanti li ż-żewġ naħat ikunu jafu eżattament x'qed isir. Ħanajdilkom hekk, hawn Malta il-kultura antika sajni nieqes minnha kważi 60 sena. Il-kultura antika niftakar li meta kont jien l-isptar kienu jdendlulna l-istorja tagħna quddiem is-sodda meta kun ġej il-professur. U Alla ħares murt missa bidejk. Ġifieri kienu jagħmlu bik inti fenek tal-Indi, jgħidulu bl-Ingliż, guinea pig. Inti fenek tal-Indi u mhix affarijiet tiegħek oqgħod minn dutem jew bil-qeda fis-sodda u aħna nagħmlu bik li jkun hemm bżonn. Dik hija l-kultura li nittama li bil-mod il-mod la Malta riċtu minnha. Fil-fatt ma dekx tarani, kien ikollu għal l-istorja. U ma kienx jieħdu gost anke kien Ġifieri dik is-sitwazzjoni. Issa jekk għad baqa' fil-moħħ tal-professjonisti qodma pereżempju dik il-mentalità, allura dik hija żbaljata hu. Il-kunċett modern hu naħseb jien mad-dinja kollha. Naf żgur li fl-Awstralja u anke fl-Ingilterra milli nisma' illi qabel sa topera qabel sa tagħti mediċina il-professjonist għandu jkun jew aħjar il-paċjent jkun jaf eżatt għax ixdieħel x'inhuma l-difetti. Le, għawek jispiegaw l jiddiskutu. Imma qed jiftehmu jekk wieħed jitkellem bl-Ingliż u l-oħra qed tisma' bil- Frank, hemm ukoll kwistjoni oħra li inti qajjent naf li wasalna lejn l-aħħar tal-intervista speċi, imma il-kwistjoni tal-użu ta' servizzi elettroniċi bl-intelligenza artifiċjali. Speċi minn banda, inti qed titkellem fuq servizz li jkun personalizzat ħafna. Ġifieri biex inserħu rasna 100% li Adrian qed jifhem eżattament dak li qed jgħidu Frank u Frank qed jifhem eżattament dak li qed jgħidu Adrian. Imma fl-istess ħin qed naraw ukoll dan id-dħul ta' dawn is-servizzi elettroniċi li ħafna drabi l-avvanzi kollha li saru huma ignoranti u daqsmija, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar mhumiex servizzi almenu fl-istat li jinsabu fihom illum illi kapaċi verament jisimgħu dak li qed jgħid Adrian u jirreaġixxu għal dak li qed jgħid bħalma jagħmlu l-bniedmin. Jiġifieri il-punt tiegħi huwa dat tip ta' xogħol ta' interpretar, ta' traduzzjoni u forsi iktar minn hekk b'mod ġenerali, xi ħaġa li inti implikajt il-ħin kollu fil-ferma tiegħek ta' medjazzjoni kulturali. Jien naħseb li se jsiru dat tip ta' xogħlijiet se jsiru dejjem iżjed u iżjed importanti. Minkejja li fid-dera mixjin lejn id-diġitalizzazzjoni anke tal-komunikazzjoni ta' bejnietna. Ġifieri jiena għandi kemm għaddejt minnha nipprova nikkomunika ma' kumpanija tat-telekomunikazzjoni biex jiġu jattuni servizz. Jumejn nilab letteralment mal-magri u meta ġie l-ħaddim id-dar ftemna f'5 minuti. Jiġifieri kultant għalhekk dak tip ta' diskors tiegħek dwar il-medjazzjoni kulturali li tinkludi naturalment il-lingwa. Dat tip ta' diskors tiegħek huwa importantissimu f'dinja li fid-der biss fil-ferma tiegħi mixja fid-direzzjoni opposta. Ok, jien nista' nikkwota każ, pereżempju, ta' persuni, koppja, sewa kif għadna qabel tfal kibru qegħdin waħedhom. Forsi jifa jiġi għarawhom minn żmien għal żmien u għandhom bżonn japplikaw għal xi ħaġa. Għandhom bżonn formula. Huma, pereżempju, meta tgħidilhom hekk għandkom bżonn formula, qegħdin jistennew. Tal-posta jħabbat jew jitfalhom ittra fil-dan, jitfalhom karta li sa jibdew jimlew li jistgħu huma jekk jafu xi ftit tal-Ingliż fejn ma jafu sa jqabdu tfal jew xi ħadd ieħor jimlijilhom. U di qatt ma tiġi, u mbagħad
nidħlu aħna għax pereżempju wieħed jew tnejn ta' dan koppja ġew l-isptar biex jaraw professur jew tabib. U nsibu li dawn għalulhom li għandhom bżonn formula, ma qalulhomx kif u minn sa jġibuha. U jista' jkun f'ħafna każi jkun ilhom is-snin li kellhom ċans, kellhom id-dritt għal benefiċċju jista' jkun finanzjarju tilfu eluf ta' dollari pereżempju li qatt ma akkwistaw. Kien hemm min miet u qatt ma akkwistaw. Jiġifieri dawn huma affarijiet serji li għal min ma jesperjenzahomx mhux xejn għaddiet jew inkisser taħt it-tabib. Imma għal persuna nnifisha li ma kellix iċ-ċans li tikseb dak il-benefiċċju kien x'kien hija ħaġa kbira, hija ħaġa ta' min jistmerra. Ġifieri dik hija s-sitwazzjoni. U din tot jiġifieri għal min jaf Ingliż tajjeb ukoll jiġifieri, imma xorta waħda hu maqbud din il-qbuta ngħidilha jien. Ta' kollox online, kollox minn hemm u dan. Il-problema bejn il-magni u xbieħ u l-element uman. Għana kif ngħidu fil-interpretar teżisti il-fatt li l-inti taf l-individwu x'lien tiegħek, l-inti Malti bħalu, teraġuna bl-istess mentalità. Teżisti bħala wkoll fuq livelli għod traduzzjoni, machine translation. Għadċi darba ħatiħu post verament l-uman, hija aktar ġel aktar malajr, ver. Ma fil-fatt l-lum għad s-siru ħafna anka seminar su studji fuq il-machine translation, jgħidu l-għat, pero l-intervent uman irid ikun hemm. Għaxi wara kollox intinja magna, niqsam biex tkompli l-komplikazzjonijiet riċentament, meta rajt riċentament forsi dawn l-aħħar 3 snin, ġifieri ġa għadna minn għalija li l-gvern qasad jew li fl-Awstralja hemm 5 stati u 2 territorji. U hemm sistemi li kultant irġa' xulxin, kultant huma indipendenti minn xulxin, tal-istati u tal-gvern federali. Issa, 3 snin ilu dawn l-imberkin ħolqu din il-MyGov app, ma nafx għandkom smarta. Għandna xi ħaġa sib. Tifhem, ġifieri għandek waħda ta' kull stat. Tifhem? Mbagħad għandek u territorju, sebab kollox. Mbagħad għandek waħda federali. U kieku tkun espert ta' dawn l-affarijiet, tgħidli għax pereżempju f'kull waħda, f'kull dipartiment, ibillu subajhom it-tnejn, il-gvern u il-federali u statali jew territorjali. Tifhem? Anqas minnu espertu ħanajt ħaġa oħra li għandha x'taqsam mal-kultura ta' da żmien. Da żmien iċċempel Dipartiment tal-Gvern, ismawni, Dipartiment tal-Gvern. Ikollok okkażjoni li ċċempel 3 darbit jew 4. Jirrispondu jew trid tistenna sija u nofs għax qed jittrasferu minn waħda għall-oħra b'wieħed għal ieħor u ħadd maqdik. Tifhem? Jew inkella issib xi ħadd li tantu espert illi jaf it-tweġibi tal-problemi tiegħek kollha u jispiċċa b'qassata kbira. Mbagħad tispiċċa biex terġa' ċċempel, issib xi ħadd ieħor jgħidlek xi ħaġa oħra, issib xi ħadd ieħor jerġa' jgħidlek xi ħaġa oħra. Ma nafx, fl-aħħar forsi tasal x'imkien. Imma kun tlift, jiġifieri dak iż-żmien kollu dik il-frustrazzjoni kbira meta ngħidlek kbira. Ġifieri hemm dawn il-komplikazzjonijiet. Issa biex taxxaqa qabel ma ġejt dil-MyGov tiegħi tal-istat għalqu ili. Għax għaluli there was an attempt of a scam on your MyGov, so we're closing it down until further notice. Issa s'istadni danke xi xahar u nofsilu. S'istadni ma rċevejt ebda notice, jiġifieri jekk ikolli bżonn xi ħaġa mill-gvern statali, ma nista' nagħmel xejn, għadna qed nistenna. Dawn huma affarijiet illi ħanajt xi ħaġa li forsi jiddispjaċini li għadta, ma kultant ngħid
kemm hi sabiħa n-natura li wara li tagħmel ċertu żmien f'din id-dinja on this planet tagħmel il-wisa lil ħadd ieħor. U dawn in-nies li jridu jinġazzaw ġisimhom biex 2000 sena oħra meta jkunu jistgħu qajmu allura l-ħajja. Ma nafx x'mentalità qegħdin jużaw. Jien qiegħed ngħix f'ħajja ta' forsi l-laħħaq 80 is-sena d-dieħla u nixtieqni li ma kontx hawn iktar. Frank, nirringrazzjawk verament mill-qalb ta' din l-intervista twila li għamilna miegħek jiena u George Farrugia mid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta hawnhekk. Ħadna l-okkażjoni li nintervistaw għax konna nafu li se tkun Malta għal perjodu ta' żmien tiġi regolarment Malta. Kif għedlek meta intervistajtek fuq il-ktib tal-poeżiji tiegħek mill-birta qalbi dan l-aħħar, dejjem nissaħħar bil-mod kif tużar Malti, ilek 60 sena nieqes kważi il-inkollu minn Malta, kemm tiġi regolarment u kien hemm dak il-perjodu fis-snin 80, ma mod ġenerali nistgħu ngħidu li il-Malti tiegħek jien nisimgħu simili ħafna għal tagħna għalkemm jinteressani ħafna il-Malti kif jiżviluppa f'postijiet u f'ċirkostanzi differenti, nissaħħar nisma' il-Malti tiegħek u speċjalment l-idjoma tiegħek. Għadli kif issaħħar tista' għadu kif uża kelma Frank jinġazzaw ruħi. Dak kif istelli l-mekkaniżmu tal-Malta grammatika Maltija tiegħek. Għadu għadu joħloq, fil-Malti ma nużawiex jinġazzaw. Imma aħna fil-mek ġifieri, użajt il-mekkanizmu xogħol dan il-livell. Għana l-lingwa Maltija għadna ma nistax nifhem kif iż-żgħażagħ kompliċi ma jistgħux jifhmu il-periklu kbir li qegħdin fih illi jekk ma nagħtux spinta qawwija kbira se nitilfu. Għaliex qed tara minn jum għal ieħor kważi. U ma nistax nifhem kif ħadd mhux ħadd, kif hawn ħafna li mhumiex imkabbrin bl-identità tagħhom. Kif ma nistgħux nifhmu li Malta daqsxejn ta' skol f'nofs il-Mediterran għandna l-lingwa tagħna, mbagħad għandna il-Brittaniċi kollha, l-Awstraljani, l-Amerikani li qegħdin jużaw kulħadd lingwa waħda. U aħna ma nistgħux nifhmu kif ma nistgħux, kif m'aħniex nipproteġuha b'ruħna u b'qalbna kollha. Li appell għal kulħadd biex nagħmlu mill-aħjar speċjalment għalliema, lecturers, professuri. U ġenituri. U ġenituri. Qabel kulħadd. Mek issibu fost poeżija oħrajn, waħda minnhom mingħajrija ġejt, rajt u skantajt. Tal-veni vidi li ċitata xismu ta' Julius Caesar. Għaliex qegħdin f'periklu kbir. Nibqgħu nirsistu. Grazie ħafna. Grazie immensament. U nawgurawlek il-vjaġġ il-tajjeb dwar għalejn. Ma għali daqsxejn xogħol qabel. Wara m'għandhom mhux ma nerġgħu narawk. Kif għamil. Alla jrid.